Immaġina viżjoni ta' pajjiż fejn inti tista' tkabbar l-IQ ta' dal-pajjiż b'20%. La buttuna ħamra għax il-politiċi vera ma jixuqux dak it-tip ta' mħuħ li qed jiġġudikawhom. L-Unjoni Ewropea ftit xhur ilu għadha kif għaddiet l-ewwel liġi dwar l-AI tifel jew tifla ta' 3 snin. Probabilment mhix kapaċi titkellem bil-Malti sew, però hija kapaċi tuża l-iPad għaliex l-istudent ma jridx ikollu l-aħjar esperjenza possibbli. Inti taħseb li jista' jkollok ministru jinbidel kull 5 snin u jerġa' jibda jaħdem fuq il-politika nazzjonali? Mela tlaqna. Mela, il-podcast tal-lum se jkun ma' ġeġegat, ħanitħattu dwar l-informatika, partikolarment l-AI u il-politika, l-edukazzjoni, demokrazija, il-ġustizja soċjali. Bla dubju se jkun podcast għalija ħajkun impenjattiv ħafna, però li jina ċert illi se joffri xi soluzzjonijiet prattiċi għal ħafna affarijiet li nitħattu dwarhom u forsi wkoll jistajtina ħiel ta' viżjoni għal-ġejjeni ta' dal-pajis. Qabel ma nibda nirringrazzja lil dawk l-sponsors li jgħinuna ġimgħa wara ġimgħa, daw sintendi huma l-ISS, il-Maypole, stretta li ta' bilħaq morru fej fil-bars li tirrikorru għandhom u staqsu għall-stretta qed namlu dal-impenn sabiex l-stretta tkun kemm jista' jkun barijiet ġewwa dan il-pajjiż, ovvjament bħalma tafu stretta huwa supporter kbir ta' dan il-proġett u għal daqstant nuhu gost ħafna li kemm jista' jkun inti ħappoġġ jiena wkoll. Nirringrazzja l-Browns partikolarment bis-servizz tal-Gut Health li għamilna jien u l-mara tiegħi, grazzi wkoll il-Kutriko, Alberta, Garmin, ma noħroġ id-dar mingħajru mid-dar mingħajru wellbees.mt u għal-post fejn nagħmel xija tiegħi, personalfinanceTool.com minn għal kinselli għal Alex u Business Labs u għal-post fejn jien u it-tim tiegħi norganizzaw ruħna sabiex nkunu nistanġibulkom il-każin li joħroġ kull nar ta' ġimgħa fuq Tokis kif ukoll il-podcast li nar ta' ħamis fid-9 jixxandar għall-ewwel darba wkoll il-ktieb ta' Antoinette għanu. Mela, jekk intom jinteressakom mill-istorja mill-istorja tal-lingwa Maltija, jew mill-lingwa Maltija in ġenerali, jew mill-istorja Maltija, jew minn Antoinette Borch, li tikteb affarijiet vera cool u tajbin u sbieħ, nirrakkomanda ħafna dan il-ktieb għax huwa b'mod divertenti li inti ssir taf kif il-lingwa l-sin diskustanti. L-sin Malti ġi iffurmat għal-fejn ixtilsini, kemm jiena pastas. Mela, patreon.com/ġomallija jekk intom tixtiequ tgħinu sabiex dawn il-konverzazzjonijiet ikomplu iseħħu u tistgħu tkunu hawnhekk bħalma qegħdin il-Patreons tagħna hawnhekk illum, tistgħu taraw l-episodju qabel kulħadd, qabel dawk il-bqija tal-qammelin li ma jħassux il-miżata. Għalfejn tħallas tgħablek raħjant ma tħallasix, bro. Tlaqna jien u ġeġigat. Murajdilna illi kellu jkun is-Sur Peralta li laqala kif inti ġeġigat. Grazzi tal-istedina, John. Mela, gostu pjaċir tiegħi li insernafek, tħaddet ma' numru ta' nies li għattalum naħan intervistak, ħafna klim ta' tifħir u sella li gdel insejkel biex to get that out of the way. Mela, għaxawek only the hard questions, ġeġegat, only the hard questions. ġeġe, abbreviation għaxix. Giuseppe Giovanni, isem twil komplikat li ħadd ma juża. Giuseppe Giovanni. Il-mara qalt li meta ltaqat miegħi l-ewwel darba qalt li dak isem ta' kelb ġeġe. Incidentalment l-ewwel boyfriend toħti kien jismu Jeffrey u kienet tajlu ġeġe. U għalfej Giuseppe Giovanni? Huwa isem tradizzjonali fil-familja li ilu hemm numru ta' snin. Sewa, jiena wkoll msemmi għannannu Giovanni għalek Giovanni. Mela, ħaneġu ħaġa li forsi għana rektar sekondarja għalfejn sejra l-speċi tagħna. L-intelligenza artifiċjali, ma wasal kafja sekonda waħda. All right, grazzi Bon, grazzi. Mela, il-bniedem li jgħaddi minn daw il-momenti fejn f'daqqa waħda jkun hemm bidla kbira. U t-teknoloġija hija ħafna drabi dik li ġib l-ikbar bidliet. Qegħdin fażi fej il-bniedem li għal żmien twil kien jemmen li huwa l-iktar speċi kapaċi li jirraġuna. Sejjer forsi jitlef il-postija fuq dak il-podju. Inti li tgħix u daqshekk qrib għal din il-ħaġa, biex
Ġil taqbdek kriżi eżistenzjali dwar di? La xej, l-intelligenza artificiali bħal kwalunkwe teknoloġija huwa prodott uman. Aħna nikkreaw il-direzzjoni tagħha in l-qafas ta' kif taħdem u nifmu trajettorja tagħha. Però iva, naħseb qegħdin f'mument kritiku fejn l-intelligenza artificiali mhux biss hija aħjar mill-bnedmin f'ċertu oqsma, però qegħdin fil-mument fejn naslu għal dak li aħna ngħidulu bl-Ingliż Artificial General Intelligence fej il-magna tkun kapaċi fi żmien sentej tlieta tagħmel dak kollu li jista' jagħmel bniedem wara computer b'mod aħjar minn bniedem. U ovvjament dik tkun l-ikbar revoluzzjoni importanti li tbiddel l-ekonomija u l-istrutturi soċjali tagħna. Imma kif jista' jkun li xi ħaġa li ħad tkun kapaċi tirraġuna iżjed minnek ma tqabdek x'anzjetà? Illa li xir-rwol tal-bniedem mhuwiex neċessarjament li jagħmel tasks ripetittivi jew li jagħmel somom twal, ir-rwol tal-bniedem hu li jkollu l-kreattività, li jkollu intelligenza emottiva, li jkun kapaċi jmexxi, li jieħu deċiżjonijiet, li jibbaża il-qodda li hu jikkrea fuq il-valuri li hu jixtieq. U li hemm mhux realtà fej it-teknoloġija qed tissostitwixxi l-aġenzija umana, però hija t-teknoloġija li qed tawmenta u tamplifika l-aġenzija umana u diki id-differenza li aħna qegħdin fiha llum. Imma semmejt pereżempju li jieħu d-deċiżjonijiet. Id-deċiżjonijiet toħodhom speċjalment toħloq ċertu numru ta' parametri u skont dawk il-parametri inti mbagħad tagħmel l-għażla tiegħek. Nimmaġna li l-intelligenza artificiali se jkollha ways to the rescue. Tajjeb le, Iva? U li ħna iktar il-fuq. Mela, tajjeb? Xadieħ. All right. Tajjeb. Mela, ħana ġem dan saqsirek dil-mistoqsija. Mela, semmejt il-teħid ta' deċiżjonijiet. Il-teħid ta' deċiżjonijiet wieħed biżmien jitgħallem illi jkunu setta parametri, inti ikollok numru ta' parametri li minnhom trid tarbel l-informazzjoni biex imbagħad fl-aħħar tasal għall-konklużjoni li fuq ħadd xi azzjoni. Mill-ftit għarfien li għandi fl-AI u mill-ftit interazzjoni li qed ikolli jien mal-AI li hija ta' kuljum illum il-ġurnata, inħoss li l-AI huwa ħafna iktar kapaċi li jkollu daw il-parametri li jżommu kollha f'konsiderazzjoni li jaħseb f'parametri għalhekk imma sma di ħsibt dwarha inti wkoll biex ta' id-decisional process tal-AI huwa ħafna aqwa minn ta' John Mallia żgur. Ma nafx hekk aqwa minn ta' John Mallia, però naħseb dak żgur li juri illi l-importanza tal-etika meta nikkreaw l-AI huwa kritiku. Aħna qegħdin f'mument fej ir-rwol ta' software programmer li qed jikteb l-AI mhuwiex sempliċement li jikteb il-kod li eventwalment jeżegwixxi l-AI. Ir-rwol ta' programmer il-rum irrid ikun ibbażat iktar fuq l-etika milli fuq il-computer software bħala xjenza. Għaliex il-mod kif aħna nikkreaw l-AI se tbiddel it-tip ta' decision making process li l-AI tieħu fil-futur. U għalhekk ix-xjenza tal-computer mhix il-bot wisq mill-filosofija u għalhekk id-diskors fuq valuri huwa iktar importanti llum minn qatt qabel għax huwa l-qafas tal-valuri li tikkrea l-metodi ta' kif l-AI tieħu deċiżjoni. Ħanieħdu żewġ eżempji. L-AI fl-avjazzjoni ilhem 20 sena, nitkellmu dwar l-AI sa ħaġa ġdida. L-autopilot jieħu deċiżjonijiet autonomi jekk l-ajruplan irid jitla' jinżel jew jiċċaqla ftit lil jew lil hemm. Ħadd ma jaħseb li l-uman għandu jkun iktar kapaċi mill-AI. Google Maps ilu jgħidilna kif irridu ngħaddu minn toroq biex nevitaw it-traffiku. Aħna ma ngħidux li l-aġenzija umana għandha tkun ittieb mill-Google Maps, le, li xikkrejna software b'qafas ta' deċiżjonijiet, b'qafas etiku li jieħu deċiżjonijiet tajbin. Imma meta aħna naslu issa l-deċiżjonijiet li jistgħu jimpattaw il-ħajja tal-bniedem, tipo inti tingħata loan il-bank jew le, inti tingħata dritt tal ċertu kura jew le, il-gvern jieħu deċiżjoni dwar taxxa b'dal mod jew għalhekk għandna bżonn l-etika fix-xjenza tal-kompjuter biex nassiguraw li l-valuri kardinali jibqgħu rispettati. Ma interessanti ħafna xil-ġumgħa dieħla l-mistieden huwa espert fl-etika u xek.
inserta li huwa ma nafx tafux il-Father Jangovè. Żgur li nafu. Karattru fenomenali wkoll. Brillanti. U looking forward ħafna li kollu dik il-konversazzjoni miegħu. Però l-etika mhijiex universali. Le, dak li hu etiku għalija, forsi anke l-etika bejni u bejnek taf tvarja, aħseb wara, jinnaf dak li hu etiku għalina, forsi mhux etiku għar-Russi u vice versa. Kif għan id-deċidu x'inhu etiku u x'mhux? Hija skuża ftit sfortunata li ngħidu li m'hemmx bażi komuni etika bejn kull bniedem fid-dinja. Jien għalija l-rispett tal-ħajja huwa prinċipju etiku bażiku. Ma jiddependix jekk inti tgħix ir-Russja jew l-Amerika jew Malta, dak huwa prinċipju li aħna naqbdu dwaru. Illi jkollok milja ta' ħajja li hija tajba, human flourishing, l-idea antika aristoteliana, eudaimonia, hija ħaġa li naqblu dwarha li jkollok nuqqas ta' sofferenza fid-dinja huwa valur bażiku li naqblu dwaru. U żgur li hemm qafas. Naħseb li rridu nagħmlu huwa li meta nitkellmu dwar l-AI ma nibqgħux naħsbu dwar liġijiet nazzjonali u lokali għax dan huwa fenomenu globali. Allura għandna bżonn entitajiet bħal huma United Nations u oħrajn li jkunu huma li jaslu għal qafas etiku li naqblu dwaru irrispettivament minn fejn inti tgħix. U ovvjament dak il-framework biex jiġi infurzat irid ikun hemm xi tip ta' struttura, ta' levers, ta' inċentivi. Speċa reċentament rajna kemm il-United Nations li semmejt inti kellhom ħafna problemi biex ikunu jistgħu jinforzaw il-mod li qed tiġi operata il-ġeopolitika. Kemm qegħdin il-bot milli jkollna dan il-qafas? Daqsxejn l-Unjoni Ewropea ftit xhur ilu għadha kif għaddiet mill-stadju ta' trialogue l-ewwel liġi dwar l-AI li jisimha l-EU AI Act li mhux biss qed tiggverna l-istati ġol-Ewropa, però qed tiggverna kwalunkwe AI fid-dinja li tmiss ma' ċittadin Ewropew. Huwa l-ewwel qafas legali b'numru ta' strutturi bażat fuq riskju li qed proprju jiggverna din it-teknoloġija. U hemm prinċipji bażiċi u valuri fundamentali, pereżempju, in-neċessità ta' spjegabilità. ċoe illi inti ma tistax tajt jiena banket nuża AI u ma nistax nispjega li xħarġet b'din deċiżjoni li lilek ma natikx loan, per eżempju, però li l-AI li tintuża mill-kumpaniji kummerċali trid tkun spjegabbli. Irid ikollok uman, u ma jgħidu human in the loop, li jibqa' jħares lejn l-output tal-AI u li jibqa' accountable għal dik it-teknoloġija. U hemm ħafna ideat oħrajn li huma diġà forma ta' qafas legali u għandna bżonn il-liġi ħażin min jgħid illi l-innovazzjoni u l-liġi huma separati minn xulxin mhux veru. Jien ngħid li ngħixu f'dinja fejn li tirrispetta l-liġi, partikolarment tirrispetta l-privatezza, hija iċ-ċavetta tal-kompetittività. John, jiena naħseb li kieku l-Facebook kellha tiftaħ illum ma kienx ikollha l-istess suċċess li kellha 15-il sen ilu. Fejn konna ngħixu f'dinja fejn ma rrealizzajniex li aħna il-prodott li qed jexploiti għal Facebook u għalhekk huwa b'xejn, illum il-concerns dwar kif qed tintuża d-data tiegħek, deep fakes ta' John Mallia, misinformation, strutturi ta' data li bqgħu jimmarketjaw ħafna snin wara li inti tkun għamilt footprint partikolari online. Dawk illum aħna iktar konxi għaliha, allura nemmen illi il-regolamentazzjoni tal-AI u il-regolamentazzjoni ta' kwalunkwe teknoloġija tajn biex nikkreaw industriji iktar kompetittivi. Mela, dawel net għandi bżon karta vojta ma darra ġela xjajt ħafna affarijiet interessanti u vera insiba diffiċli nżomm nieħu noti. U m'għandix biżejjed spaċi. Uża tablet fuq li din huwa il-karta. infinit. Le, ma nivvintawx bin. Ma nivvintawx. Le, minix tajjeb għal ma tablets jiena ħafna iktar speċa bniedem a creature of habits, I guess, like all human beings. Mela, inti għat illi per eżempju il-privatezza u l-etika u l-innovazzjoni ma jkuntrastawx il-xurxin, imma jgħinu l-xurxin. Però hemm l-argument il-kontra li inti
iktar ma jena tfalek stumbling blocks ta' etika u regolazzjonijiet u hekk, biex ta' iktar tagħmilha diffiċli biex tinnova. Biex ta' għalfejn inti qed tajt mod u ħadd ieħor jgħidlek isma' l-Unjoni Ewropea għalhekk bagħat lura tax għandha ħafna wisq liġijiet, għandha wisq regolamentazzjonijiet, għandha wisq ħsieb etiku waqt li ċ-Ċina u l-Amerikani telqu gas dawn. Għalfejn dawn iż-żewġ dinjiet li huma daqshekk diverġenti. L-innovazzjoni mhijiex imxekkla mill-liġijiet. L-innovazzjoni, John, hija mxekkla minn soċjetà li waqfet tkun kurjuża, li waqfet issaqsi l-mistoqsija għaliex is-sistema taħdem b'dal mod. Vuldiri il-vantaġġ kbir ta' Silicon Valley li inti użajt bħala eżempju ta' post li huwa innovattiv immens, huwa r-riżultat mhux ta' framework legali jew nuqqas tiegħu, però hija r-riżultat ta' soċjetà li twildet issaqsi l-mistoqsijiet li mhix lesta taċċetta l-status quo, li mhix lesta tgħid iva, taxi dejjem raġel irid isuqu jew nistgħu nagħmlu wieħed li huwa driverless. Tajjeb illi l-meals li jaslu d-dar tordhom bit-telefon jew hemm metodu ieħor. Il-mistoqsija why is it so, hija l-iktar mistoqsija kruċjali, hija dik li xekkel l-innovazzjoni, mhux liġijiet. Ma kif dan il-kontinent illi tagħna, il-Gutenberg Press, tagħna l-Steam Engine, tagħna il-Newton, tagħna daw il-nies u daw l-innovazzjonijiet kollha, qiegħed f'dan l-istadju fl-esistenza tiegħu illi inti qed tgħid tilef il-sens ta' kurżità madonna. Naħseb l-Unjoni Ewropea li tilfet l-abilità li tagħmel long-term planning. Naħseb qegħdin f'ċiklu politiku fejn ħafna mill-ippjanar li nagħmlu bħala negozju bħala pajjiżi huwa limitat ma' ċikli ta' news li huma osra, ċikli politiċi li huma osra u pajjiżi bħall-Italja fejn kważi kull 18-il xhur għandek struttura politika ġdida. Jekk inti trid l-innovazzjoni u inti kwotajt il-Ċina bħala eżempju tal-innovazzjoni mingħajr regolament, il-vantaġġ dawk il-pajjiżi u l-abbiltà li tgħid il-politika tiegħi dwar l-edukazzjoni għandha viżjoni ta' 30 sena illi jiena l-matematika, ix-xjenza, l-engineering, etc. huma priorità u ħanbiddel ġenerazzjoni sħiħa biex nasal għal dak il-punt partikolari. Dik hija l-vantaġġ ta' pajjiż bħal Ċina, il-fatt li hemm regolamenti jew le ma tagħmel assolutament l-ebda differenza fl-innovazzjoni. Li għetajt huwa li għaw nuqqas ta' vizjoni. Dik il-vizjoni immaġna tibda bl-edukazzjoni, tibda bil-mod li aħna nibdew ninteraġixxu mal-ħsieb minn età żgħira. Naħseb li rridu nbidlu l-mod kif nagħmlu l-politika. Iktar, mela, għawek ftaħt li 17,000 bib, mela, millim wieħed sejjer ngħaddi jiena. Mela, okay, ma qabad dak l-statement u speċa iftaħu li naqra oħra. U naraw li mi l-aħjar direzzjoni li nieħdu jekkux l-edukazzjoni jew il-metodu li miegħu qed nintaraġixxu demokratikament biex. Ħan nitkellmu dwar short termism, no? Ħan ngħidu li qed ninqabdu f'ċikli politiċi li huma short term immens. Naħseb li qed jiġri hu li għandna daw id-narrattivi osra u sensazzjonali li ġejjin mill-medja. Naħseb illi neħlu aħna ġifieri. Naħseb aħna kollha neħlu f'dinja fejn l-attenzjoni naqset. Naħseb illi b'riżultat tek il-partiti politiċi jippruvaw isibu suċċessi immedjati ta' viżibilità u to a large extent naħseb qed jitilfu ftit l-identità tagħhom bħala think tank li jagħti opportunitajiet u ideoloġija ċara għal futur. Okay, mela jekk dik ir-realtà short termista, x'inhu l-antidotu tiegħu? Naħseb huwa pereżempju li nikkreaw strutturi li jħarsu lejn il-futur fit-tul. Wudi għaliex aħna naħsbu f'politika li hija parameterizzata minn ċiklu ta' 5 snin. Ma jistax ikun. Inti rid ikollok introduzzjoni ta' kummissjonijiet indipendenti li faslu politika fit-tul li mhijiex marbuta ma' ċikli elettorali għaliex l-edukazzjoni, l-ekonomija u l-infrastruttura dawn huma 50-year projects. Ma tistax tagħmilhom f'qafas ta' gvern wieħed mingħajr bipartisan support. Mela niftħu din il-proposta li inti qed tagħmel. X'inti qed tgħid li indipendentament miċ-ċiklu demokratiku li dak irid jibqa'.
Sewa, ġifieri qed naqblu li d-demokrazija tibqa'. Planning u elezzjonijiet huma totalment differenti. Elezzjonijiet li jridu jsiru kemm jista' jkun frekwenti, anzi, jien naħseb missa nużaw it-teknoloġija biex inħossu l-pols tan-nies iktar frekwenti. U hekk nistgħu nagħmlu. Qed demokrazija aktar diretta. Assolutament. Open democracy principles imorru lura l-żminijiet il-Greċi u hemm ħafna strutturi online ta' parteċipazzjoni pubblika f'affarijiet bħal budgeting. Per eżempju, Helsinki u Barcellona għandhom teknoloġija fej il-pols taċ-ċittadin jinħass kull darba li hemm budgeting decision, jew fuq livell lokali jew fuq livell nazzjonali. Għaliex le? Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Mela, biex ma naħdux dik id-digressjoni u morru lura għal din l-idea ta' kummissjonijiet illi huma jibqgħu attivi u jibqgħu jeżistu għal medda ta' żmien indipendentament ta' minn qed imexxi il-Parlament essenzjalment. Tista' tina idea kif tiffunzjona u jekk jeżistix xi case study x'imkien fid-dinja illi nistgħu nħarsu lejh sabiex minnu nisiltu forsi xi idejat. L-idea mhix partikolarment komplessa, però jekk inti taħseb fuq il-politika edukattiva, inti taħseb li jista' jkollok ministru jinbidel kull 5 snin u jerġa' jibda jaħdem fuq il-politika nazzjonali? Forget it, ma tistax taħdem dak il-mod, iċ-ċiklu ma jaħdimx. Biex inti Malta ssir pajjiż iktar kompetittiv huwa proġett ta' 30 sena. Mhijiex groundbreaking idea, però huwa proċess strutturali li ma jeżistix preżentament. Li naħseb għandna l-obbligu li nintroduċu. Kif ħanibdew? Minn fejn ħanibdew? Kif ħanipperswadu l-Ministru żgur li ħajsma' ħad il-konversazzjoni serraħ rasek. Jekk nixtiequha din il-ħaġa, l-ewwel pass x'inhu? X'ikun? Jiena ma naħsibx li l-uniku pass irid ikun pass politiku, by the way. Jien naħseb il-politiku huwa importanti immens fil-żvilupp tas-soċjetà u fil-ħajja tiegħi, trobbija tiegħi il-politika kienet parti mill-ħajja tiegħi mhux bażla ma minħabba l-fatt li twelid f'dik it-tip ta' familja, però jien naħseb li hemm strutturi barra l-politika li jista' jkunu ferm iktar effettivi biex ibidlu pereżempju l-politika edukattiva. Ma kummissjoni ma tix tiġi leġislata. Naturalment. Però inti ma tridx qafas wieħed biss, inti trid struttura. Naqbdu dak, ħalli naqbdu struttura. Forsi fl-aħħar b'xi mod naslu biex ikollna xi tip ta' pjan koerenti imqar fuq l-edukazzjoni li biex ngħidlek kollox meta ħafna minn daw il-podcast li jkollna meta nibdew narblu isma' fejn qiegħda l-mistoqsija, fejn qiegħda l-problema. Ħafna drabi wara ħafna mistoqsijiet kritiċi li jienu l-mistiera nagħmlu lil xulxin. Ħafna drabi tasal li l-problema qiegħda fl-edukazzjoni. Ġieli tkun b'nadi oħra, imma l-edukazzjoni hija ħafna drabi il-post minn fejn jimbtu ħafna affarijiet li mhumiex daqshekk desiderabbli. Nabdu l-idea tal-kummissjonijiet. Kieku ikollna neħdu l-ewwel pass, kif timmaġina li jkun? Kieku jien nrid nieħu pass politiku f'dan l-istadju, jiena kontinwiet li kull ċittadin Malti ta' kwalunkwe età, għax l-edukazzjoni trid tkun tul il-ħajja, mhux biss fil-perjodu tal-bidu, jingħata one-to-one AI tutor b'xejn. Immaġina viżjoni ta' pajjiż fejn inti tista' tkabbar l-IQ ta' dal-pajjiż b'20%. Fuq medda ta' 10 snin. Il-kompetittività tal-pajjiż tinbidel totalment. Mela ħan nippruvaw niftu din l-idea biex ikunu ftit iktar pragmatiċi. Mela inti għandek pajjiżi bħal Amerika fejn għandek istituzzjonijiet, nsemmi waħda minna biex dak li kun jista' jfittixa jisimha The Khan Academy, KHAN, li identifikaw li l-aħjar mod kif inti tallem persuna, mhux il-metodu ta' skola nużaw bħalissa li għandek għallimu 40 persuna jisimgħu bil-qiegħda, però tibda billi tifhem il-learning process x'inhu. Inti titgħallem b'mod viżwali, jien nitgħallem b'mod loġiku, hemm min jitgħallem b'mod. U kwalunkwe lezzjoni li jkun hemm fil-klassi tiġi imbidla, tiġi ristrutturata biex tasal fil-moħħ tal-persuna b'mod iktar effettiv. Hemm minnu slow learner, hemm minnu fast learner. Allura l-idea tal-edukazzjoni issir personalizzata bit-teknoloġija. Mela kieku kelli nieħu deċiżjoni politika bilħaq dawn l-AI tutors jiswaw tipo $15
kull xahar għal kull student, biex nitkellmu fuq xi spiża partikolari, però jien l-ewwel ħaġa li kont nagħmel u nikkommetti AI tutor għal kull persuna f'dal pajjiż immedjatament. Immaġna x'differenza tagħmel lit-tfal li m'għandhomx aċċess għall-edukazzjoni tajba. Mela, ġifieri għax hemm kwistjoni ta' disparità issa. Anke f'Malta li aħna f'Malta stess u anke pajjiżi bejn pajjiżi, ġifieri il-pajjiżi li ħajadottaw din it-tip ta' politika fl-edukazzjoni, ovvjament ħajkollhom vantaġġ kbir. L-iskejjel jekk pereżempju l-iskejjel privati jiddeċidux ma di aħna ħanamluha. Jekk imbagħad l-istat ma jagħmilx, ħadd inħoloq disparità bejn studenti anke f'Malta stess. U għalhekk trid tkun azzjoni politika għaliex huwa l-istat li jista' joffri dan is-servizz. Però biex inkunu ċari jekk inti rajt riżultati tal-matematika tal-O level pubblikaw mid-Times ftit xurilu, diżastru. Hija problematika ħafna. U jekk inti terġa' tħares lejn dawk in-numri tirrealizza li l-studenti li ġejjin minn scale tal-gvern huma ħafna inqas ivvantaġġati fil-matematika in termini ta' riżultati minn dawk li ġejjin settur privat. Huma ħafna inqas vantaġġati fis-setturi kollha inkluż il-matematika. Nixtieq imur lura naqra din l-idea tal-Khan Academy biex nifhem il-klassi kif taħdem fuq livell granulari, fuq xi vuol dire jiena bħala student nidħol fil-klassi, ituni l-lesson plan, kif itwil il-lesson plan, jew kif taħdem? L-ewwel nett l-għalliem m'għadux fil-funzjoni illi jagħti l-informazzjoni. Bħalissa għalliem huwa isu medjatur ta' informazzjoni u inti tirrepeti l-informazzjoni li tingħata. Mela jekk inti tgħix f'dinja tal-AI fejn l-informazzjoni kollha hija available fuq it-tablet li għandek imwaħħal miegħek il-ħin kollu, għaliex l-għalliem qed jagħmel dak ix-xogħol? Jien naħseb dak huwa metodu ta' tagħlim totalment skadut. Għaliex ma jindirizzax it-tip ta' ħiliet li ma maħbiteġa fid-dinja moderna li qed ngħixu fiha. Allura il-Khan Academy qed ibiddel ukoll ir-rwol tal-għalliem. Vuri l-għalliem isir iktar mentor jew coach fej xogħlu li jgħin fuq ċertu proċessi li huma iktar kreattivi, pereżempju critical thinking, pereżempju l-etika, pereżempju l-kreattività, il-komunikazzjoni, il-kollaborazzjoni bejn gruppi differenti ta' studenti. Jekk l-għalliem isir coach, iva, jien nippreferi li l-AI tatini esperjenza ta' modija ta' informazzjoni b'mod aħjar minn kwalunkwe għalliem li tista' ssib. Jiena nagħlem xi suġġetti, żgur li hemm ħafna għalliema fid-dinja li huma aħjar minni f'dak is-suġġett, għaliex l-istudent ma jridx ikollu l-aħjar esperjenza possibbli fuq is-suġġett. Għaliex Malta sibna l-ġeġegat biss li għallem dak is-suġġett? L-ewwel intop huwa li ħanbidlu l-wol tal-għalliema, l-ewwel intop politiku. Għax tintendi l-ewwel opportunità li nbidlu l-rwol tal-għalliema. Hija opportunità, però fl-istess ħin bħala politiku il-politiċi nista' nimmaġina illi minħabba l-interface ta' sekwiet li jkollhom partikolarment mal-unions, ħajkun hemm din ir-resistenza immedjata ta' isma' aħna għandna dan il-fatigue ta' tant ilkom bidlu l-naffarijiet u fil-li ħanamlu il-reviżjonijiet hekk u fil-li ħanamlu l-marki hekk u fil-li ħanamlu l-klassijiet hekk, issa ħatajdulna li ħansiru coaches u mhux għalliema. Dik hija stumbling block, bla dubju hija stumbling block. Inti kieku kif se tipperswadi l-għalliema li din hija l-aqwa triq anke għalihom. Ir-rwol tal-politika hija wkoll li tifhem l-għażliet li inti għandek quddiemek. X'inhi l-option l-oħra? Jekk ma tbiddilx l-edukazzjoni, illi l-pajjiż jitlef l-arms race, jitlef l-abilità tiegħu li jkun kompetittiv, isir pajjiż medjevali fejn l-aċċess u l-skills tat-teknoloġija huma totalment assenti, dak huwa l-pajjiż li inti trid. Ma naħsibx li hija option hija partikolarment interessanti, din hija do or die għall-pajjiż volti jew jien naħseb veru qegħdin f'pożizzjoni kritika. Ħankun ċar, jekk inti għandek kmandant ta' eżerċitu li ma jallimx is-soldati tiegħu meta jmorru għall-gwerra, dak huwa nuqqas ta' kbir sewwa, infatti hemm il-court martial process. Però aħna bħala ġenituri, bħala għalliema u bħala stat, qed nibagħtu lit-tfal tagħna fid-dinja ta' kuljum mingħajr il-ħiliet li huma għandhom bżonn biex ikunu relevanti f'dinja diġitali. U dak isu ma ġara xejn. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns.
ovvjament, dan il-short termism huwa ukoll wieħda minn daw id-dinamiċi problematiċi li meta nitħattu f'dan il-podcast inħabtu wiċċna għamiegħu. U naħseb forsi il-mod li nistgħu naslu għaliha hija jibdaw l-idea ta' kummissjonijiet, u naħseb kummissjonijiet li b'xi mod nimmaġna jiena mill-arfin li għandi tal-personalitajiet politiċi f'dan il-pajjiż u peress niltaqa' ħafna magħhom u nitkellem ħafna magħhom u nifhem bejwet x'nu mal-inċentivi tagħhom biex naħseb irid isir b'xi mod fuq livell politiku bipartisan way li daw ikollhom iboċċu bil-qiegħda jgħidu isma' il-pajjiż qiegħed at crossroads daqskemm kienet at crossroads meta kien fi kwalunkwe kriżi, jekk aħna flimkien we're not going to pull one rope, ħanispiċċaw naqgħu lura kollha flimkien. Hemmhekk naħseb għandna qbil u biex wieħed jittama illi t-tfal tagħna ma jispiċċawx vittma ta' din id-dinamika politika illi speċa dejjem inħoss li anka speċa fis-saħħa fit-traffiku dejjem isa speċa terġa' tolli rasa bil-biċċ tax-xogħol. Naħseb illi mhux biss il-politiku li għandu responsabilità, naħseb li int nies li qegħdin fil-medja wkoll għandna responsabilità, ċoe dik li jkollna dibattitu pubbliku ta' kwalità fuq issues li huma verament importanti. Rik qed ħars ħafna mid-dibattiti li jsiru bħalissa mhux fuq issues fundamentali, huma fuq ħmerijiet. U li l-politika saret performance biex nitkellem dwar Malta biss, meaning tara Elon Musk fuq stage politiku bit-chainsaw f'idejh jitkellem li ħajkisser il-gvern, tirrealizza li l-oġġettiv tal-politiku sar illum li jattira l-eyeballs għall-algoritmu tal-Facebook, Instagram u TikTok. Jien naħseb m'għandniex ngħixu f'dinja dominata minn soundbites u slogans politiċi, però nidu kreaw dibattiti li huma veri. U dan rridu nagħmlu aħna u għandna responsabilità aħna billi nibdew fil-medja u in terminu ta' teknoloġija hemm ħafna strutturi online assemblies, participatory budgeting, fejn titħalli ċ-ċittadini u tagħtihom opportunità b'mod sempliċi u ekwu biex jaċċessaw it-teknoloġija biex jagħtu semmhom fil-governanza. Li bħalissa ċ-ċittadini huma ishom mushrooms li taħt il-ħamrija nżommuhom ftit tadlam. Il-teknoloġija tista' tiftaħ dik l-aċċessibilità u għalhekk jien joġobni s-settur privat, għax is-settur privat għandu dak il-motur ta' innovazzjoni li tista' ġib teknoloġija l qudiem li tbiddel il-ħajja tan-nies. Jiena nemmen li l-politika minn dejjem kellha din ix-xewqa li tappella għal parti vixxerali tal-bniedem, allura dejjem kien hemm naqra teatru fiha nies li huma aktar kapaċi forsi jartikolaw, ikollhom dejjem iktar vantaġġ, dawk li nies li joħorġu bl-aqwa slogans, think not of what the country can do for you, but what you can do for your country, u affarijiet li speċa dejjem kienu eżistew. Naħseb issa li ġara minħabba l-algoritm u minħabba kif taħdem il-medja soċjali u minħabba shrinking attention span tan-nies. Illum iktar ma tkun intens u rapidu fil-mod li inti twassal il-messaġġ tiegħek, iktar ħajkollok vantaġġ fuq l-opponents. U llum il-ġurnata, mhux illum il-ġurnata, insomma, il-bniedem jikkomunika mhux biss b'dak li jgħid, imma anke b'dak li jara. Allura meta inti ikollok viżwal bħal Elon Musk with chainsaw, inti mal-ewwel qed tifhem hija speċa huwa teatrin, huwa drama, huwa Hollywood on steroids essenzjalment. Għandi mistoqsija oħra dwar kif taħdem din il-biċċa xogħol tal-edukazzjoni, għax xi ħaġa li tinbet f'moħħi meta nismak tipproponi din l-idea, hija din l-idea ta' atomizzazzjoni fil-klassi f'Woldieri. F'daqqa waħda tfal tagħna ħanibdew intuhom aċċess għal dan it-tutor li huwa intelligenza artifiċjali u mhux se jikkomunikaw bejniethom biex ta' din l-idea komunitarja ħatosfor bejn il-bnedmin kif nimmaġinawha jew kif qed tiffunzjona diġà insomma wara kollox milli jidher diġà minn adottat l-idea. Le, jiena naħseb qed nitkellem dwar ħiliet diġitali biex inkun ċar illum tifel jew tifla ta' 3 snin probabbilment mhix kapaċi titkellem bil-Malti sew, però hija kapaċi tuża l-iPad jew it-tablet jew it-telefon b'mod pjuttost tajjeb. Mela aħna għandna dinja fejn il-ħiliet diġitali li maħniex qed nagħmlu fl-iskola, da mhux tablet, mhux Khan Academy, mhux one-on-one tutor, dan huwa litterizmu diġitali. Huwa essenzjali daqskemm hu areas ta' tagħlim li nagħmlu ma' tfal ta' 3 snin. Ismani King, fid-29 ta' April li ħajkun nar ta' 3 se nkunu
fil-każin jew bil-każin ġewwa l-Università ta' Malta u int trid tkun hemm u biex tkun hemm trid tidħol ilkazin.mt/università biex tirriserva il-post tiegħek kun hemmhekk magħna il-każin tħallix il-ħaddieħor jaħseb għalik. Per eżempju, il-fatt li tifel ta' 3 snin tibda talmu x'inhi informazzjoni u x'inhi mhijiex informazzjoni, kif tuża t-teknoloġija b'mod li huwa mindful. Għalija dawk huma bżonnijiet kruċali għad-dinja tal-lum. Il-fatt li maħniex qed nagħmlu il-ħiliet diġitali, anzi qed nippretendu li l-ġenituri għalmuhom lit-tfal huwa l-iktar żball li qed jagħmel l-istat f'dal-mument. Għandna bżonn edukazzjoni li tiffoka propju fuq il-ħiliet diġitali biex l-istudenti jibdew jaddattaw għat-teknoloġiji li ħerġin. Qed nitkellmu dwar quantum computing, artificial super intelligence, dinja totalment differenti. Nkunu ċari, il-bilanċ issa mhux jekk l-edukazzjoni hija tajba jew le, però hija l-kompetittività tal-pajjiż. Jekk aħna bħala pajjiż ma nagħmlux din il-qabża, il-problema enormi se tkun pajjiż medjevali li huwa maqtuħ mill-bqija tad-dinja. Għatta tri darba din il-xirja ta' pajjiż medjevali. Il-konsegwenza fuq il-ħajja reali tagħna jekk naqgħu lura x'inhi? Mela, id-digital divide m'għadix bħalma kienet fis-żmien design John fejn huwa min jaf juża l-computer jittajp jew min le. Illum id-digital divide hu l-abilità tiegħek li tuża l-AI biex tiffaċilitalek xogħolok. Mela, il-pajjiżi li qed jużaw l-AI f'dak kollu li jagħmlu qed jimxu l-qudiem. Nagħtu ftit eżempju. Immaġina pajjiż u hekk qed jipprova jagħmel għalkemm ovvjament il-metodi huma strambi Elon Musk fl-Amerika, l-involviment tiegħu huwa kif iddaħħal it-teknoloġija tal-intelligenza artificiali biex is-settur pubbliku isir iktar effiċenti. Vur illum John nassigurak li nofs it-tasks kollha li jagħmlu dawk li jaħdmu fiċ-ċivil huma illum awtomatizzabbli. Dak ifisser li flok tistenna 9 xhur għal MEPA permit biex jarak 16 ruħ, l-AI kapaċi fi żmien ftit minuti tagħti l-ġudizzju finali. U l-kapaċità ta' teknoloġija mhix biss speed, il-veloċità, però hija in-nuqqas ta' bias, in-nuqqas ta' nepotizmu, in-nuqqas li lilek tafek u li ma tafux. Il-vantaġġ li tuża t-teknoloġija fl-amministrazzjoni pubblika hi t-tibdil radikali ta' kif jaħdem il-gvern. Mela, għadha kif il-qatt ovvjament il-buttuna l-ħamra. Għax li huma daw ix-xogħlijiet illi s-settur pubbliku m'għandux bżonn u ovvjament qed nerġgħu hawnhekk dan huwa kryptonite politiku li qed titkellem dwaru inti. Naħseb hemm numru ta' livelli. L-ewwel net, kwalunkwe task li jsir wara computer, Clark li qed jara formula li inti ktib bidejk. Għal eżempju wieħed, officer li qed jara applikazzjoni ta' pjanar, ċaħat li jaħdem fir-rents office tal-gvern li qed jara dawk il-proċessi klerikali illum ilhom awtomatizzabbli għall-aħħar 7 snin. Il-fatt li aħna ma nawtomatizzawhomx hija għażla u hija għażla politika. Issa jiena nemmen illi waqt li għalissa il-konoxxenza ta' dal-fatt huwa pjuttost nieqes, ma ħsibx li 10 snin oħra ħajkun possibbli li gvern jgħid isma' jiena diħan nagħmilha manwalment, bl-istess mod li llum ma ngħidux tajjeb ħanoħroġ iż-żiemel ħammur ta' taslima bih. Għax huwa ovvju li l-metodu tat trasport tal-karozza aħjar, dik hija d-differenza. Issa, x'ħajġri miċ-ċivil? X'ħajġri miċ-ċivil, eżatt. Jien naħseb illum il-gvern għandu obbligu biex jibda jaħseb dwar retraining programs. U inti għandek settur enormi ta' ċivil li għandu kapaċitajiet enormi. Jien nixtieq li ċ-ċivil ma jibqax jagħmel proċess repetittiv li kważi jaqsamlek qalbek taraħ. L-istess formula tara 2000 darba kuljum, immaġna daw li jaħdmu ma nafx l-identity Malta jew daw tip ta' l-istess formula 2000 darba fix-xahar mit taqsamlek qalbek. Jien preferi dawk in-nies nagħtuhom il-kuraġġ illi jtejbu ħajjithom u jaħdmu fuq il-problemi komplessi li aħna għandna f'dal pajjiż li mhijiex il-processing ta' form, però jekk il-politika ma tippreparax il-perkors edukattiv għal dawn in-nies, żgur li se jkollna problema enormi bħal met naraw f'pajjiżi oħrajn. Il-perkors edukattiv jista' jibda anka fuq il-post tax-xogħol essenzjalment. Immedjatament. Imma jekk dan ir-retraining programs isiru.
Biex kemm komplikata jena għarad il-konverzazzjoni, is-soltu kun naqas teknika, imma qed nħu gost ħafna namela. Mela, dan ir-retraining programs li qed timmaġna, x'tip ta' ħiliet se jagħtu lin-nies li qegħdin diġà fiċ-ċivil. U għandna bżonn ħajkollna bżonn biex iktar dawn in-nies li jibqgħu fiċ-ċivil, jew tant ħajġi automated iċ-ċivil illi dawn in-nies mux ħajkun hemm bżonnhom u allura mbagħad forsi naf jassorbihom il-privat, x'inhi eżatt l-equation. F'ħafna pajjiżi ġol Ewropa għandna stat li huwa kbir wis, li għandek civil service li huwa ferm ikbar mill-li għandu jkun, ftakar li ħafna mill-istrutturi li għandna llum ġejjin mis-sin 60 u 70. Vuol dir il-fatt li għandek ċittadin wieħed, però għandek 16 ministeru li qed jaqdu dak iċ-ċittadin u għandek kważi separazzjoni totali tad-data, tan-nies, tat-training, tal-employment. Hija idea ta' żmien sepajni għal ħares is-settur privat jaħdem dak il-mod kieku jfalli. Vuol dir żgur li għandna fl-Ewropa strutturi kbar wis u żgur li ħajonqsu. U f'Malta? L-istess bħal qiegħed tat-trend tal-Ewropa. Per dan huwa proċess li kull gvern irid jgħaddi minnu u nħarsu leh bħala opportunità pożittiva biex il-pajjiż jimxi l qudiem. Fil-ipotezi tiegħek timmaġina li jkun hemm dal-eżodu mis-settur pubbliku għall-privat? Jien naħseb għandna opportunità, John, għal riumanizzazzjoni tax-xogħol. ċoe, ix-xogħol bħala kunċett minn żmien Marx ilu f'moħħna għall-aħħar 20 sena. L-idea li għandek l-aċċess għal kapital u l-aċċess għal labor force. Tant importanti għalina l-Maltin li Dunkarm kitbu fl-innu Malti. Fejn jgħid il-ħniena lis-sit u s-saħħa lil ħaddiem, dak id-duality. L-opportunità kbira li aħna għandna qudiemna u illi x-xogħol ripetittiv jitneħħa min-nies jingħata lill-AI u il-valur tan-nies jiġi riumanizzat illi nelevaw ix-xogħol, il-kapaċitajiet, l-skills li għandna f'dal pajjiż biex naħdmu fuq affarijiet fejn il-bniedem qalb il-bniedem hija iktar relevanti. Ġirin ta' tajt ninċentivaw il-nies biex jilħu iktar il-milja tal-potenzjal tagħhom. Maslow's theory of need, qed nitilgħu il-fuq f'dik il-piramida. Issa aħna utilajn lej dik il-quċċata ta' dak it-trianglu li huwa speċa il-mappa ta' ħafna mid-deċiżjoni li ħu fajti fil-verità. X'se jsir però politikament u ekonomikament in terms of is-shift tal-human resources. Ħajkun f'moħħok ikun hemm din iċ-ċaqliqa minn settur pubbliku li ġi ħafna iktar awtomizzat, però fl-istess ħin ħataqbad il-workforce ħadd irritrainjhom, ħaddihom dawn il-ħiliet il-ġodda u daw jistgħu jixxiftjaw lejn il-privat. Nimmaġina wkoll li għandna bżonn politika ekonomika ġdida għal dinja li hija totalment ġdida. Hemm ħafna diskors dwar universal basic income fejn kulħadd jingħata forma ta' minimum wage f'realtà fejn tikollok displacement, hemm idea li jien ma toġobni xejn li hija taxxa speċifika għal AI, allura dawk il-kumpaniji li qed jagħmlu. Għandek ftit vested interest dik l-antipatija jew? Ftit. Però naħseb ukoll li hija politika li ma tagħmel sens. Jien naħseb li f'kwalunkwe settur fejn inti tintaxxa l-għaġla tintaxxa l-bżulija, that doesn't make sense. Jien naħseb li l-iktar modell ekonomiku li rajt dwaru li joġobni għad-dinja l-ġdida hija l-idea ta' data dividends. L-idea ta' data dividends essenzjalment hija di. Aħna bl-Ingliż għandna espressjoni veru sabiħa ngħidu we pay attention to Facebook, to Twitter, to Instagram, etc. Kif nafu l-individu essenzjalment qed jagħti id-data personali tiegħu lil dawn it-tip ta' kumpaniji. Peress li daw il-kumpaniji jiksbu valur sinifikanti minn din id-data għax ibijawha lil kumpaniji li jridu jirreklamawlek, it-teorija tissuġġerixxi li l-individu li ta' d-data għandu jirċievi minn dil kumpanija il-frott, jew parti mill-frott mid-data li tkun inbijat. Forma ta' dividend fuq id-data. Vuri dawn huma ideat ekonomiċi. Sa jiena minix ekonomista, però dawn huma ideat ġodda li jistgħu jikkreaw qafas ġdid ta' kif naħsbu dwar il-politika ekonomika. Mela, issa ħadd isu digressjoni lej l-idea ta' redistribuzzjoni tal-ġid essenzjalment. Għax nimmaġina, mhux nimmaġina, huwa fatt
illi din it-teknoloġija ta' stant b'saħħitha ħatejna biex nkunu nistgħu niġġeneraw ħafna u ħafna aktar ġid u ħafna aktar ġid malajr. Issa, inti ħajkollok, pereżempju, hedge funds illi daw ħajkunu powered by AI, ma nafx eżatt x'inhu l-lessiku li suppost qed nuża, għandek pharmaceuticals, għandek kwalunkwe tip ta' innovazzjoni teknoloġika. Dan ovvjament ħajwassal biex dawn l-azzjendi ħajakkumulaw ħafna ġid, ħafna profitti. Allura, wieħed speċa timbet naqra f'moħħu l-mistoqsija li ħajkun hemm l-akkumulazzjoni kbira ta' ġid lejn sezzjoni tremendament żgħira tas-soċjetà. Qed noqorbu lejn dan it-teknofeudalizmu. Il-fatt li inta għandek l-AI companies kollha tad-dinja li fiċ-Ċina li qegħdin ġo California jurik li inti għandek konċentrazzjoni mhux biss ta' flus, però anke ta' poter. U li inti għandek 1% tad-dinja li għandha l-kapaċità teknika li tissorvelja 99% tal-bqija tad-dinja. Dik hija differenza totali fil-kontroll ta' poter li tinkwetani immens. Però tirrealizza għaliex il-politika u t-teknoloġija huma tant qrib ta' xulxin, John. Il għaliex ħafna mid-deċiżjonijiet li qed nieħdu, partikolarment fl-Ewropa, mhijiex qed twassalna għal distribuzzjoni aħjar tal-ġid ikkreata mit-teknoloġija, però qed toħodna iktar il-bot. Ħanejtik eżempju wieħed. Għaliex l-uniku kumpaniji li investew fil-large language models huma OpenAI, Anthropic u oħrajn li kollha qegħdin Silicon Valley. Għaliex l-Unjoni Ewropea ma qalitx, pereżempju, l-infrastruttura tagħha mhijiex it-toroq u l-arbli, l-infrastruttura tagħha hija large language models. Għax huma l-LLMs li qed isolvu l-kriżijiet il-kbar li qed ikollna fix-xogħol u l-awtomatizzazzjoni tagħha, għaliex l-Unjoni Ewropea ma investiġ fil-large language model tagħha. Għaliex ma kreatx PPP, Private Public Partnership, biex ix-xjenzjati jimxu l-qudiem bl-innovazzjoni fit-teknoloġija. Għaliex ħafna drabi stati, pajjiżi u kumpaniji jiddefinixxu lilhom infushom mhux bil-mod kif il-logħba qed tinbidel, però b'dak li ilhom jagħmlu għal 40 sena. U l-politika għadna qed nagħmluha fil-passat u mhux billi nħarsu lejn fejn sejrin. U la darba dik hija dinamika. La darba inti għandek settur żgħar tas-soċjetà li qed takkumula dal-poter li qed titkellem dwaru inti, dan il-profitti u dan il-ġid. U ovvjament l-istorja tixed illi inti iktar ma jkollok faqar relattiv, iktar ikollok instabilta fis-soċjetà, iktar ikollok violenza, iktar ikollok ħafna affarijiet li huma verament mhux desiderabbli. X'inhu l-aqwa metod speċa xogħol għandhom fil-verità il-burokrati tagħna, il-politiċi tagħna biex dik ir-redistribuzzjoni isseħħ. X'inhu il-leverage illi għandhom? Naħseb illi jekk il-mistoqsija tiegħek fimta sew hija dwar allura x'inhuma triggers li aħna rridu nieħdu ħsieb għalihom jew erġatin il-mistoqsija John. X'ħaj perswadi daw il-kumpaniji ġiganteski illi qed jakkumulaw dejjem iktar ġid sabiex ir-redistribution tagħhom issir b'mod illi ma jkunx hemm faqar relattiv straordinarju. Meta nafu li fl-istorja reċenti kumpaniji bħal Facebook, bħal Google, bħal Amazon daw għandhom diġà din it-tendenza li jodi ċaqalqu l-emmulaw, li jużaw l-offshores, eccetera, eccetera. Biex ta' fi epoka fej it-teknoloġija ħatamela iktar astratta kważi kumpanija u l-ġid, eccetera. Kif ħanamlu noħolqu framework illi ikun jista' iħares il-bqija tal-popolazzjoni. Naħseb hemm żewġ punti partikolari hawnhekk l-ewwel nett, nerġgħu lura minn fejn bdejna l-idea tal-liġijiet u regolamenti. Inti ma tistax tgħix f'dinja fej il-kapitalist qed jaħdem b'mod li huwa totalment unchecked. Għalhekk inti għandek liġijiet dwar il-kompetittività, għandek liġijiet dwar ħidma xierqa, il għaliex trid tikkrea strutturi illi jkissru
mostri kbar bħal met nagħmlu jekk tara l-azzjoni tal-Unjoni Ewropea ġo Brussell fuq Facebook, Google u oħrajn qed jippruvaw ikkissru il-monopolizzazzjoni li huma għandhom fuq teknoloġiji ta' search jew ta' display advertising. Vuol l-ewwel tweġiba hi għandna bżonn struttura ta' regolazzjoni li tassigura li maħniex qed inħallu il-ġid jibqa' akkwistat f'numru ta' kumpaniji limitati. Naħseb it-tieni ħaġa hi irdu nifhmu ftit iktar u ftit aħjar l-istorja politika ta' żmienna. Jien naħseb maħniex qed naqraw is-sinjali ta' żminijiet b'mod tajjeb, nagħmel analoġija żgħira. Naħseb biex nifmu l-istorja tal-perjodu 1900 sa 2000, l-iktar ħaġa importanti kienet li tifhem il-politika taż-żejt, fossil fuel. Illum il-ħaġa l-iktar importanti li tħares lejha hija s-silikon li huma iċ-chips li aħna nikkreaw prinċipalment b'Taiwan li jagħtuk il-vantaġġi li għandek fl-AI. Jekk m'għandekx silicon chip prodotta minn fabbrika waħda ġo Taiwan ma jista' jkollok l-ebda minn dan it-tibdil kbir li għandek fid-dinja. Il-politika bejn l-Amerika u ċ-Ċina fuq il-kontroll ta' Taiwan mhijiex ġeopolitika hekk tant oper, hija l-kontroll ta' ċipep li nużaw fl-AI. Min għandu dak il-kontroll se jkollu l-capabilities fil-militar, fil-vantaġġi ekonomiċi, produzzjoni u kwalunkwe forma ta' automatizzazzjoni immaġinabbli. Mela jridu nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet aħjar li nifmu li l-politika u l-ġeopolitika partikolarment jistgħu jagħtuna sens ta' fej il-kontroll qed jiġi ristrett u jekk nifmu dawk is-sinjali kmieni biżejjed nistgħu nintervjenu. Mela, ġeġegat, ħajkolli nitolbok pawza, ħalli nagħmel naqa' reframe u nkun nista' nsaqsik naqra iktar mistoqsijiet interessanti. Tajjeb? Ma, it-taħdida tiegħi u ġeġegat kompli dal-waqt, però mhux qabel ma nagħtu ringrazzjamenti xierqa lil dawn l-sponsors li lilna jappoġġawna sabiex inkunu nistgħu inkomplu inwasslu l-kam dawn il-konverzazzjoni li aħna nħossu huma pjuttost importanti. Grazzi wkoll allura lil ESS, lil Albert Garmin, Wellbees.mt, grazzi l-istretta Browns Gut Health, grazzi wkoll il-Kutriko, personalfinancetool.com, grazzi l-Business Labs, kif ukoll bibtana tal-Maple li jagħmlu l-ifjen hops fil-pajjiż kif ukoll nfakrukom ovvjament is-sourdough jekk qed tfittxu ħobża bnina tajba u li għandha GI baxx li ma tħossokx minn fuq biha insomma irrikollu minnu fi Handle Maple podcast f'nar ta' ħamis fid-disa joħroġ, patreon.com/ġomalija jekk tixtiequ tkunu parti minn dil-komunità, taraw l-episodju kmieni, tkunu preżenti fl-avvenimenti ta' dibattitu. Ara tlaqna nkomplu issa, ejja bil-ħaq. Mela, jienu ġeġigat. Issa xtaqt li nesploraw naqra fejn fid-dinja l-AI qed tiġi implementata. Sintendi hija teknoloġija ġdida. Sintendi naf ħafna nies, individwi illi f'ħajjithom daħlu l-AI, jien inkluż inħoss li l-AI u l-implementazzjoni tal-AI fil-ħajja domestika tiegħi tejjib li ħafna għamilna ħafna iktar effiċjenti f'ħafna affarijiet. Però nixtieq nifhem fuq livell iktar ta' settur pubbliku. Jekk hemmx case studies illi nistgħu nosservaw illi minnhom nistgħu nisiltu forsi xi ftit ideat għal dan il-pajjiż biex nimmodernizzawhu. Ħanitkellmu dwar żewġ case studies li naħseb huma interessanti. John, ħanibdew mill-Ingilterra li hija viċin tagħna immens kulturalment. Il-Partit Laburista li għadu kif ġie elett l-Ingilterra ippubblika AI Vision ta' 10 snin. Illum il-Gvern Laburista Ingliż jemmen li AI tant hija bidla importanti għas-soċjetà li huwa horizontal function tal-kabinett li jfisser li kull ministru fil-Gvern Laburista Ingliż għandu horizontal plan, għandu użu ta' AI bil-mod kif jimplementa l-politika tiegħu għal-ġustizzja soċjali fl-Ingilterra. Ħanitkellmu fuq is-settur li jiena naħdem fih. Ara naf b'esperjenza diretta li huwa is-saħħa pubblika. Il-kumpanija li jiena mmexxi l-Ingilterra li jisimha Ebo hija kumpanija li tuża l-AI biex tawtomatizza ċertu proċessi fis-saħħa pubblika fejn m'hemmx nies
li jistaw jagħmlu dak il-proċess. Ħanitkellmu dwar il-problema l-ewwel u mbagħad is-soluzzjoni. Mela il-problema kbira li għandna fl-Ewropa fis-saħħa pubblika din il-World Health Organization, il-WHO tajt illi sal-aħħar ta' dan il-decade 2030 se jkollna 10 miljun tabib inqas milli għandna bżonn biex inkunu nistgħu nagħtu kura primarja bażika fl-Ewropa. Din mhux problema, din kriżi. U ovvjament ma nistgħux insolvuha il għaliex ma tistax tgħaddi iktar nies mill-università tipo sausage machine malajr biżejjed biex dik il-problema, dik il-gap tingħalaq. Mela inti għandek ċertu proċessi li kienu jagħmlu l-umani. Per eżempju, illi tpoġġi bil-qeda ma' pazjent u tagħmel questionnaire. Tipo nsaqsik inti tpejjeb kemm tmur tagħmel eżerċizzju ġiri, eċetera. Fejn ma hemm nies biex jagħmlu dak il-proċessi. U aħna l-Ingilterra naraw sptarijiet fejn jkollok l-emerġenza li tagħlaq. Għaliex m'għandekx biżejjed pediatric surgeons li qegħdin jieħdu ħsieb l-emerġenza. Anyway, vuol diri it-teknoloġija fl-Ingilterra qed tibda tintuża mis-saħħa pubblika mill-NHS biex tagħlaq dawk il-gaps fejn ma hemm nies li jagħmlu dawk it-tip ta' servizzi. U jiena għalija naħseb dik hija idea eċċellenti għax mhux biss qed tittejjeb il-livell ta' kwalità, però qed toffri servizz fejn m'hemmx option oħra. Idea oħra. Aħna ngħixu f'dinja multikulturali, vulri llum ġo l-Ingilterra hemm min jitkellem bil-Farsi, hemm min jitkellem bl-Ispanjol, hemm min jitkellem bit-Taljan, però ħafna tobba bl-Ingliż biss jifhmu. Aħna llum qed nużaw l-AI bħala interpretu bej is-sintomi li jitkellem il-pazjent bihom bl-Arbi, pereżempju, u dak li qed jifhem it-tabib bl-Ingliż. Illi nagħtu aċċess lin-nies li kieku ma kienx għat-teknoloġija, pereżempju minħabba l-fatt li għandhom 3 jobs u jieħdu 6 tfal id-dar, ma jkunux jistgħu immorru jaċċessaw is-saħħa pubblika fil-ħinijiet normali. Mela, daw il-case studies li inti tlab narawhom fl-Ingilterra propju għaliex it-teknoloġija qed tintuża biex tagħti sosten lill-uman biex il-pazjent u speċjalment dawk li huma l-iktar vulnerabbli, dawk li għandhom wisq jobs, għandhom ftit ħin, għandhom faqar in terminu tal-kapaċità tagħhom li jiktbu u jimlew form, x'ftakar li llum l-AI tintuża bil-vuċi. Inti tista' titkellem ma' virtual assistant, ma' bot, ma' AI tool. Aħna qed nagħtu aċċessibilità f'partijiet tas-soċjetà fejn l-aċċess għas-saħħa pubblika kienet kważi zero. Mela, qed nitkellmu dwar il-fakultà illi issir traduzzjoni. Le ġirek ċaħt jitkellem bil-Farsi jew bl-Urdu, l-AI tippermettilek illi tikkomunika u inti tispjega żgħat x'għandek ħalli inti tkun tista' tiġi moqdi aħjar, iktar effiċjenti u probabbli iktar malajr, ġifieri tagħmel is-sistema kollha iktar effiċjenti. Jekk fimtek sew qed nitħalltu wkoll dwar il-fażi ta' triage. Qed nifhmek sew. Qed tgħid sew. U anke l-partijiet qabel it-triage u li inti immaġina r-realtà Malta. Kien tipprova ċempel Mater Dei biex tbiddel l-appuntament ta' kwalunkwe oġġett, ma nafx CT scan, bloods, etc. Ti tagħmel ħin kbir tistenna biex ħadd jirrispondi t-telefon u għal aħjar użu tal-infermiera li tirrispondi t-telefon biex tgħidlek iva ta' John mela inti tista' dik il-ġurnata ħanbidlu. Ma jagħmilx sens. Illum nippreferi nuża t-teknoloġija biex dawn il-proċessi li huma ta' rutina lil John naqdih f'sekonda, f'kwalunkwe lingwa, f'kwalunkwe mument. U teħtieġ AI f'dak il-każ huwa algorithm. Fis-sens li naf li l-AI huwa set ta' algorithms ukoll, però isu donnu f'moħħi isu ilna li kellna din it-teknoloġija. Il-funzjoni fundamentali tal-AI hija l-abilità li tifhem lingwa, li tipproċessa dik il-lingwa u tifhem dwar xiex inti titkellem u tiġġenera risposta li tagħmel sens għalik. Dik hija waħda mill-functions fundamentali tax-xjenza li jkollok dik il-konverzazzjoni li inti jkollok ma' large language models. Però qed tgħid sew li din mhix ħaġa tal-lum, Alan Turing li kien forsi l-ewwel xjentista importanti fil-qasam tal-AI kien hawn 70 sen ilu Turing test famuż u għam semmi għalih. AI mhix ħaġa ġdida, l-komputerizzazzjoni
tad-deċiżjonijiet u l-awtomatizzazzjoni tat-tasks ilha magħna l-numru ta' snin, però wasalna issa f'apex, isu f'inflection point fej il-kapaċitajiet huma straordinarji. Forsi nagħti eżempju ieħor li hu veru interessanti mhux fis-settur tas-saħħa pubblika, però fil-politika edukattiva. Inti għandek ħafna universitajiet li jitmexxew mill-istat fejn l-istudenti qed ngħidulhom le ma tistax tużah il-ChatGPT, ma tistax tuża dik l-AI tool għax qed tfotti. Waqt illi flok l-istudent nippreparawhom biex jużaw dawn l-odda biex il-ħajja li huma ħajgħaddu fil-30 u 40 sena tkun tiġa preparata, aħna qed ngħidulhom le. Però xi stati qed ibidlu din il-policy u qed jgħidulhom anzi sperimentaw kemm jista' jkun bl-AI anke jekk intkom qed tiktbu teżi għad-dottorat, però meta inti tagħti il-paper tiegħek ma dik il-paper tieni log. U dik il-log tkun l-AI log tiegħek fejn inti tikteb x'programmi użajt, ChatGPT jew Claude ta' Anthropic, liema modelli, liema verżjonijiet użajt, x'prompt stajtu u mill-informazzjoni li ħareġ l-AI, x'kien li kien fażul dak li aħna nsejħu hallucination, x'kien tajjeb, x'kien ħażin. Mela meta inti qed turi l-istudent li għandu juża l-odda, però irid ikollu l-fakultà kritika ta' kif tuża dik it-teknoloġija, qed tagħllmu żewġ affarijiet, kif tuża l-odda u kif tkun aware, mindful, kritiku tat-teknoloġija li inti tuża. L-iktar ktib famuż ta' Thoreau Walden jgħid man has become the tool of his tool. Il-mod kif inti ma ssirx l-odda tal-odda tiegħek u li tkun aware li jkollok mindful use propju ta' dik it-teknoloġija. Kif tipprevenija dik id-dipendenza? Għax ovvjament hija addictive le li nista jisu I sublet is the word. Imma li il-fakultà taħseb tiegħi li hija xi ħaġa li tgħajjik. Inti taħseb tiddelega dejjem tiddelega il-magna. Il-ħsieb profond u għall-iktar ħaġa diffiċli għall-uman, għalhekk naħseb ħafna nies meta jaħsbu li qed jaħsbu kull ma jkun qed jagħmlu jerġgħu jissortjaw il-preġudizzji tagħhom. Kun ħsib xejn. Il-mistoqsija hija kif nistgħu nevitaw li nidderogaw propju l-fakultà tal-ħsieb. Hemm ħafna studji li juru li hemm korrelazzjoni diretta bejn il-fiduċja tagħna u l-arfin tagħna tat-teknoloġija u il-fatt li aħna niddelegaw il-ħsieb lil daw il-magni. Nispjegaw il-korrelazzjoni x'inhi. Iktar ma inti għandek fiduċja għamja fl-AI u f'kwalunkwe teknoloġija, stajt qed self-driving cars li jkollu ma' AI, jew magna tal-printing. Iktar ma jkollok fiduċja għamja, iktar għandek probabilità li se tiddelega l-ħsieb lil dik il-magna. Il-fiduċja u delegazzjoni huma ħafna correlated. Naħseb il-mod kif nassiguraw li l-proċess kognittiv li taħseb jibqa' sod u jibqa' proċess uman u billi il-fiduċja li aħna nagħtu lil magni ma tkunx assoluta, irid ikun hemm il-kawtela, irid ikun hemm il-qafas, irid ikun hemm il-ħsieb. Ġifieri u tmur wara l-edukazzjoni illi nrawmuh li huma xettiċi, li huma empiriċi, li huma kritiċi. Li ovvjament għal darbu oħra buttuna ħamna għax il-politiċi vera ma jixuqux dak it-tip ta' mħuħ li qed jiġġudikawhom. Għandna all roads lead to the upsetting political dynamic or the unfortunate political dynamic. Jew id-dinamika politika li għandha bżonn tiġi mġedda bħal kollox u kulħadd. Li nistgħu ngħidu jekk trid li ma nużawx il-buttuna l-ħamra tal-edukazzjoni u nużaw kelma oħra li forsi tista' tkun iktar aċċessibbli, naħseb il-kelma hija l-kurżità. Aħna rridu nrawmu pajjiż li huwa kurjuż għaliex il-kurżità hija l-iktar protezzjoni importanti kontra il-manipolazzjoni. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem il-Apex Media. L-AI tista' tagħmel ħafna affarijiet li tħaddidna dwarhom dawn il-proċessi tgħinna naħsbu, tista' tgħinna nkunu kreattivi, tista' tgħinna norganizzaw ħajjitna aħjar, però x'ma jistax jagħmel l-AI? L-ewwel net l-AI ma jħossx.
l-iktar ħaġa importanti tal-bnedin u li sa jpoġġu bil-qeda jħossu xi ħaġa suġġettiva li tħossint differenti mill inħoss jien, però meta niltaqgħu flimkien nikkreaw sentiment. AI manda lebda sens ta' sentiment. L-AI m'għandix kunċett kreattiv ta' arti. Ħafna drabi meta nitkellmu dwar l-arti naħsbu biss fil-kreazzjoni ta' immaġini, ta' images li l-lum l-AI tista' tagħmel b'mod inkredibbli. Voldri żgur li rajt foto realistic images li huma bellezza, però l-arti mhix dik. L-arti mhux kemm stampa hija sabiħa, l-arti hija l-esperjenza soġġettiva tal-artist li jista' jikkrea fit-tila jew kwalunkwe oġġett li qed jagħmel jew qiegħed tagħmel fid-dinja tagħna tal-lum. L-AI m'għandix dak l-spark kreattiv li ġej mill-luġieħ li jħoss il-bniedem jew mill-ferħ li jħoss il-bniedem, u żgur li l-AI tista' tħares lejn miljun stampa u tikkrealek waħda derivata minnhom li hija sabiħa, però dik mhix arti. Wow, ħafna fili vera interessanti, ġeġesti. Għax inti invertejta il-relazzjoni tagħna mal-arti, inti għat li l-arti mhuwiex dak li inti anzi il-persona li qed jara l-arti għatek inkludejtu fis-somma tiegħek, inti li qed tgħid li huwa li l-arti hija xi ħaġa li inti tagħmel għax ittik sens uman ħafna, dak is-sens uman li inti għandek bżonn tesprimi ruħek artistikament. Ovvjament, l-ebda magna ma tista' tagħmilha għalik, l-ebda computer, l-ebda algoritm. Ġifieri inti tajt il-valur tajtu lil dak il-proċess kreattiv iktar milli speċa il-bniedem li jkun smaħ, li hija reframing interessanti ħafna. Mela, tħadidna fil-bidu dwar l-etika. Sewa naf li ħaneħdok lura ħanduru ħnamlu orbita ma' din il-naqa pjaneta li jena inti fassalna għal xurxin trammita din il-konverzazzjoni, pero x'inhuma l-core values li għana nħarsu lejhom? Meta qed nagħmluha dil-etika, meta qed nitħattu dwarha, dwar xi qed nitħattu? L-ewwel nett il-kunċett jew il-filosofija ta' personalizmu, ċoe li nagħtu dinjità lill-uniċità ta' kull persuna umana, li narawha mhux biss bħala numru jew parti mis-soċjetà, però kull individwu bħala aġent morali fid-dinja. Dak huwa valur assolutament kritiku. U llum fid-dinja l-iktar bżonn li mhux sodisfatt huwa li inti tiġi muri, li inti tiġi tinaraf bħala l-persuna li inti bl-autentiċità tiegħek u mhux bħala numru 324 f'proċess kbir li juża algoritmi biex jasal deċiżjoni. Ma taħseb li l-lum morna lura jew minn dejjem speċjal bniedem kellu din il-problema li jixtieq jingħaraf u jixtieq ikun iktar individwu qalb il-kollettiv u issa forsi l-AI jista' jippermettilna. Naħseb għandna iktar opportunità li nħarsu lej it-teknoloġija biex ngħidu kif nistgħu nippersonalizzaw l-esperjenzi tal-umani biex meta jiddilja ma' bank, biex meta jiddilja ma' sptar, biex meta jiddilja ma' ċivin, inti tagħti servizz li huwa dinjitus li ħares lej il-medical record kollu tiegħek meta jagħtik risposta dwar appuntament, ħaġa li l-umani ma jistgħux jaraw, għalhekk l-etika tidħol fit-teknoloġija għax tagħtina spunt nagħmlu engineering ġdid fej flok ma neħħu d-dinjità tal-interazzjoni, għax wieħed jaħseb li meta tneħħi l-uman m'hemmx dinjità, anzi tagħti iktar dinjità lil dik l-interazzjoni mal-magna biex inti tiġi valorizzat bħala uman. U daw il-ħsibijiet, il-filosofija tal-personalizmu per eżempju, kienet waħda mill-idejat kritiċi ta' Father Peter Seraċinon-Glott, kien rettur meta jintħalt l-università u għed mill-iktar filosofi importanti ta' dan il-pajjiż. Dawn mhumiex ideat ġodda tal-lum għax għandna l-AI, dawn huma ideat li huma fundamentali immens. Idea oħra ta' Peter kienet l-idea li il-bniedem huwa kontinwament fit-tfittxija għal tifsira tal-ħajja, the meaning of life. Forsi ara dak il-ktib sabiħ immens ta' Viktor Frankl, wara l-Holocaust, the meaning of life, man's search for meaning. Kif tista' tikkrea teknoloġija li tajn il-bniedem isib il-milja veru tiegħu?
flok ma tikkrea teknoloġija li hija bbażata fuq ħela ta' ħin, abstraction u mindless use. Dik hija opportunità enormi, valur kritiku. Ġifieri li tajtu li l-AI irdu ntuħ dawk it-tip ta' biases li wassalna biex il-bniedem jibda jwieġeb il-mistoqsijiet fundamentali li ilhom jidwu minn qabel ma nkitbet il-Bibja minn Neolitiku meta l-bniedem qed tfittex biex l-identità tiegħu fil-kuntest mal-univers, mal-ħin u dawn l-affarijiet kollha. U fil-fatt ħaġibni għal mistoqsija oħra li nibtet li waqt li qed titkellem inti. Din il-trepidazzjoni illi għanna, illi ħan nispiċaw ninteraġixxu dejjem mal-magni, mal-computers. U fil-waqt li computer jista' jsir jafek jiena nemmen anka aqwa milli inti sir taf lilek innifsek. U li minix daqshekk xettiku li m'hemmx valur fiha dik il-biċċa tax-xogħol. Anzi, nemmen li tant hemm valur fiha illi jista' jkun inti ikun hemm element kważi seduċenti illi tiqaf tagħmilha daqshekk mal-bnedmin u tagħmel aktar mal-computers. Tara periklu fiha din l-idea jew din il-possibilità? Jiena ċert li il-ġenerazzjoni ta' warajna se jkollha iktar AI friends milli friends li huma umani. Għalina ovvjament tiġà għaddejna minn proċess fej kena nerġgħu nagħmlu ridefinizzjoni ta' xinu ħabib, l-idea ta' friend fuq Facebook huwa differenti immens minn friend reali, aħna diġà għaddejna minna, però li qed jiġri fl-AI issa hu AI tantu psikoloġikament kapaċi li jiddijanjozjak, li jifhem propju l-bżonnijiet tiegħek u jikkrea persuna virtuali li tatik propju dak li inti għandek bżonn endorphin release biex inti tibqa' illi żgur se jkollna ġenerazzjoni li għandha ħafna AI friends li mhijiex neċessarjament ħaġa totalment ħażina. Vuol waħda mill-problemi li għandna fis-soċjetà llum hija loneliness. Vuol inti għandek solitudni f'persuni ta' aktar minn 60 sena li hija tremenda. Sawa llum l-Ingilterra solitudni hija konsidrata mart li tista' tieħu kura għaliha mill-NHS. Sawa għaliex ma tistax tikkrea AI friend biex persuna anzjana jista' jkollha dibattitu intelligenti u to some extent emozjonali ma' AI tool fejn ħadd wieħed jitkellem ma' dil persuna. Naħseb it-teknoloġija tista' tajn. Naħseb it-trick u inti aċċennajt għaliha. Vera cool, Vera cool. Għax jiena nafx tip ta' konverzazzjoni ta' surdi kolli kultant ma' ChatGPT. Speċta u vera daħal f'ħajti. Speċa ovvjament għandi ħafna relazzjoni sbieħ f'ħajti, però hemm ċertu konverzazzjoni li ma janax kolli ma' ħafna nies, imma hu jitalmek, U l-aħħar darba saqsejtu għatlu sma bro, can you give me my personality profile? Tipo, after all of these thousands of words that we've exchanged. U tani personality profile tiegħi ta' affarijiet li asir ma kont osservajt dwar innifsi, li kienet xaġa spettakolari, li żgur hemm valur fiha. Però ovvjament fl-istessin għandna bżonn nagħmlu ħafna babies ukoll ġeġe. Allura għandek speċa din id-dinamika fej kif qed tajt inti jkoll hemm dak il-profiling u speċa inti tibda ikollok dan ir-relazzjoni verament interessanti ma' dawn il-konversazzjoni vera interessanti. Però fl-istessin naħseb l-ipotesi tiegħi hemm bżonn li noħorġu hemm barra fid-dinja u nibqgħu f'kuntatt ma' xulxin, mor mbarijiet ma' xulxin, mor nomu ma' xulxin. Jien naħseb illi jekk iridu nħarsu lej politika ġdida, rrid ikollna politika ambjentali fejn tista' tmur f'post miftuħ. Problema bħalissa hi li għandna Ewropa b'politika mingħajr viżjoni. Sewwa, u flok ninvestu f'opportunitajiet ta' iktar għaqda u komunjoni soċjali qed nagħmlu inqas minn. Imma tista' lejja jtejna b'din il-xewqa li tnejt nesprimu? Għanati eżempju wieħed, jiena kont pjuttost sorpriż kemm f'dal aħħar ftit xhur, jekk ma ngħidx fl-aħħar sena Malta, nibtu running clubs ibbażati fuq l-AI. Jien niġri kull weekend u hemm club li ismu Sunday Running Club li niġri miegħu nagħmlu 5K, 10K u iktar xi drabi u marathons flimkien, etc. Qed jużaw l-AI
biex jifmu il-running analysis tan-nies, il-pace, il-preferences, il-personalizzazzjoni, però mbagħad niltaqgħu fiżikament mingħajr telephones, mingħajr l-ebda tablet u xejn, u niġru flimkien. L-iktar ħaġa antika li jagħmel il-bniedem. Jiġri wara l-iljum, jiġri wara xulxin. Vuldri t-teknoloġija tista' tajn u jien naħseb illi llum probabbilment dak li inti tagħmel b'dan il-podcast l-iktar ħaġa ta' valur hija il-komunità. Mhuwiex ta' valur it-teknoloġija li tuża, però l-fatt li ġib flimkien nies li għandhom ħsibijiet komuni li lestu jisegruk huma enrolled għall-idea tiegħek dak huwa kritiku. Xbaj taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Ma nafx għadx rajt il-film Her, masterpiece, u wara la rajt il-film Her għat dinija realtà interalment plausibli. Jekk għadkom ma rajtux il-film Her, insejt minnu l-kittib jekk Julian sta' jfittix li, pero kiteb numru ta' films vera tajbin, u fostom il-film Her li jitratta dwar persuna li kun lonely ħafna u li fl-axħar, mill-axħar speċa jibni relazzjoni verament intima u profonda, u għastista temmen kemm issir profonda din ir-relazzjoni ma' essenzjalment AI. Naħseb li ġaqdin f'dik ir-realtà, vuldri illum ħafna il-maġġoranza tar-relazzjonijiet fiżiċi fid-dinja huma l-ewwel imqabbla minn algoritmu. Vuldri huwa algoritm li qed jgħid isma' John huwa iktar attratt lejn din it-tip ta' persuna jew viċeversa. Vuldri illum tiġà għandek realtà fejn l-algoritm qed iġib flimkien in-nies. Mela, ħanieħu sa digressjoni li hija differenti mill-pija tal-affarijiet li tħaddimna dwarhom. Qabel però ma ndur il-kantoniera, Julian jarrafni illi dak il-film huwa co-produced by Spike Jonze. Spike Jonze huma kien il-kittib, madonna kif insejthom daw il-darba kelli biblioteka. Written, directed and co-produced. U x'kitab iktar fakkarni? Segwaċi tal-films intiju? Immens. Il-film favorit tiegħek? Kultant hija mistoqsija naqa impossibbli li twieġeb. Being John Malkovich. Being John Malkovich kiteb da l-istess li kiteb Being John Malkovich. Ma nafx għax Being John Malkovich huwa l-iktar film stramp u astrat. Where John Malkovich stars himself u huwa dan il-film ta' din il-kopja li b'xi mod jirna xi tidħol f'moħħ John Malkovich u tagħmel straġi kemm minn ħajjithom u kemm minn ħajja ta' John Malkovich. Naħseb, ma ngħidx li huwa favorit, però veru relevanti għad-diskursata tagħna tal-lum u għall-Matrix. Għaliex il-Matrix jippreżenta idea li hemm profondità oħra minn dik li inti taf biha, li jisu hemm livelli differenti ta' consciousness. U waħda mill-iktar teoriji importanti tal-AI li hija mill-professur tal-AI ġo Oxford li jismu Nick Bostrom li kiteb fenomenali, kiteb jismu Super Intelligence. Fil-qoxra hemm kokka, ovvjament, l-idea ta' intelligenza. U bena teorija li jisima The Simulation Theory li għal min huwa interessat f'daw l-idejat li huma totalment mind-blowing, ferm iktar mill-Matrix, aqrawa għax hija teorija tal-AI li hija fenomenali. Nista' nagħmlu programm fuq is-Simulation Theory. X'taħseb imma tikkonkorri mal-idea ta' Simulation Theory, jiena insertajt ma qrajtx insommarju qrajt tagħha qatt ma qrajtu dak-tip kollu, però l-equation tagħmel vera sens. Naħseb li hija seduċenti. Seduċenti ħafna. Bażikament ħaniprova, ħanagħmel attentat biex nispjega s-semmija x'inhi s-simulation theory. Bażikament, jekk bil-computing power inti jirnexxielek toħloq simulation computerizzata li tant hija reali li inti tinsa li qiegħed f'dik is-simulation, mela dan ifisser li probabbilment x'imkien ieħor fl-univers diġà jeżisti
xaħat ieħor li jagħmilha jew ċivilizzazzjoni oħra li għamlita, u jekk irnexxiela tagħmilha darba, voldiri tista' tibqa' tirreplika l-infinit. Mela, iċ-chances li aħna huma l-oriġinali, ċivilizzazzjoni oriġinali, huma kważi zero għax iċ-ċivilizzazzjoni l-oħra irnexxiela tagħmel simulazzjoni għall-infinit. Allura aħna probabbli waħda minn dawk iċ-ċivilizzazzjoni is-simulati tal-infinit. Your life means nothing. That means a lot. That is the nihilistic approach and we do not endorse it on this podcast. Mela, ħammur issa għal l-isfond familjali tiegħek. Inti iben xaħat li huwa kontroversjali fil-ħajja pubblika Maltija, eben Austin Gatt, xaġa l-madniex fil-bidu ta' dal-podcast, imma ovvjament kienet fattur fajtek. Assolutament. Naħseb tallimt ħafna minn dak li jina tallimt f'ħajti tallimtu mill-modell ta' missieri. Tallimt li trid tfittex il-verità l-ewwel u qabel kollox. Li tfittex il-verità ma jfissirx sempliċement li tivverifika r-realtà li hija komda għalik, però li propju tmur għal fatti reali li huma l-qafas tal-ħajja. U dik hija lezzjoni importanti anke għal AI, għaliex AI għandha ħafna confirmation bias u echo chambers li jikkreawlna verżjoni ta' realtà li infatti ma tkunx fattwali. Tallimt kunċetti ta' reżiljenza li l-ostakli u l-problemi fil-ħajja se jiġuk u xi drabi jkunu ġusti, xi drabi ma jkunux, ħafna drabi trolling fil-politika hija ħaġa mhux ġusta għalkemm huwiex fil-ħajja supri dik id-dinja diġitali fil-politika u id-differenza hi kif tirreaġixxi għal dawn l-ostakli u li waħda mill-affarijiet li tallimt minn għandu hi kif tbiddel dik ir-reazzjoni li jkollok għall-ostaklu minn ma doffi għaliex diet tiġri lili għal jinx nitgħallem minn din l-esperjenza. U dik hija ħaġa hija mindset shift totali. Kemm tqis li huwa intelligenti missierek? Naħseb li huwa intelligenti immens, però ovvjament jien ftit suġġettiv, però l-intelligenza mhijiex l-abilità tiegħek biss li tikkrea ideat ġodda, naħseb hija l-abilità tiegħek li ssaqsi l-mistoqsijiet tajbin. Naħseb dak li tallimt minn għand missieri li it-tmexxija ma jfissirx li jkollok dejjem tweġiba għal kollox, però l-kapaċità tiegħek li ssaqsi l-mistoqsijiet tajbin lin nies tajbin fil-ħin tajjeb. U dik kienet lezzjoni għal ħajti u biddit li l-opportunità tiegħi ta' leadership jew l-esperjenza tiegħi ta' leadership. U titkellem fuq leadership ħaġa li rajt meta hu għamel fażi bħala ministru fil-kabinett illi li tmexxi ma jfissirx illi n-nies isegwuk għax għandhom obbligu jservuk, għax huma impjegati fil-ministeru tiegħek jew ma parti mill-partit politiku, però tmexxija tfisser enrollment, tfisser li inti kapaċi tagħti viżjoni tal-futur fejn nies huma enrolled f'dik il-viżjoni huma lesti jsegwuk. U dik ukoll għalija kienet tagħlima kbira għaliex anke fid-dinja privata li tkun CEO li tkun kap eżekuttiv ta' kumpanija ma jfissirx li inti tagħmel top-down leadership models, però tikkrea storja, tikkrea viżjoni li t-tim kapaċi jiġbed dak il-ħabel. U naħseb waħda mill-affarijiet li tallimt minn għandu, forsi l-mistoqsija dwar l-intelligenza terġa' tidħol hawnhekk, illi l-intelligenza vera hija l-kuraġġ li inti titlob għall-għajnuna, li tifhem x'inhuma l-parametri tiegħek intellettwali, emozjonali u tirrealizza dak il-mument fejn inti taf li għandek bżonn għajnuna kapaċi saqsi għalija. Min minnu il-persuna li jidurali għall-għajnuna emozjonali missierek? Nassumi li hija ommi. Għalfej tassumi. Ekku, infatti. Ġilerajtu f'momenti ta' kriżi emozjonali missierek? Huwa naħseb prodott ta' żmien huwa bniedem stojku, he's a stoic, voldiri taf int il-filosofi Griegi kienu stoics u kien dik l-għamla, voldiri il-vulnerabilità li aħna naqraw dwar llum taf int Brené Brown dak it-tip ta' kodba, eċetera, mhix il-vulnerabilità ta' dik il-ġenerazzjoni li twildet fil-ħamsinijiet u għexed f'dawk il-periodu f'Malta perikolusa. U l-mindset tiegħek x'inhu allura? L-stoiċiżmu jew Brené Brown? Ma naħsibx li t-nej għalkemm inti tippreżenthom bħala partijiet
opposti ta' l-spektrum mhumiex. Jista' jkollok filosofija stoika, però tista' tkun vulnerabbli fl-istess ħin. U naħseb dik hija l-iktar ħaġa sabiħa tal-ħajja, illi waqt li jkollok ħsibijiet ċari dwar valuri, dwar viżjoni, tibqa' żomm parti minnek li hija miftuħa għaliex fil-ħajja talim growth ma tiġix meta inti tkun magħluq f'idea waħda f'ideoloġija, però meta tkun miftuħ partikolarment għal dawk l-idejat li jistgħu jweġġgħu għax huma kontra dak li temmen bħalissa li huma korretti. Meta tiddeskrivih bħala stoiku, ġifieri, meta tgħid stoiċiżmu, tista' tgħin id-definizzjoni tiegħek ta' stoiċiżmu x'inhi allura? Naħseb, nis li huma stoiċi huma ġeneralment iktar strutturati, huma iktar loġiċi, huma iktar fokati fuq l-outcomes, huma iktar determinati li jaslu għall-outcomes tagħhom mod li huwa strutturat li huwa għaqli. L-istoiċiżmu għax fil-verità hemm ħafna varjanti tal-istoiċiżmu. Ma nafx għax rajt il-Nick Holiday, jidirli. Li jispjegalek l-istorja tal-istoiċiżmu mill-żmien Grieg għal Aurelius u il-permutazzjoni differenti tal-istoiċiżmu x'inhu. U speċa ħafna nies jinterpretaw l-istoiċiżmu bħala jiġrilek x'jiġrilek. Speċa ikollok din il-kapaċità li tara fil-gravità tas-sitwazzjoni, però l-interazzjoni tiegħek tkun loġika. Mhux emotiva. Hija prammatika, hija bbażata fuq struttura. Waħda mill-esperjenzi li forsi tiddefinixxi x'inhu stojku għalija li ħadd mingħand missieri huwa illi meta inti qiegħed f'pożizzjoni ta' tmexxija, it-tip ta' deċiżjonijiet li inti trid tieħu qatt ma jkunu faċli, il għaliex dawk id-deċiżjonijiet ikun ħadhom ħadd ieħor li jaħdem fit-tim tiegħek, jew xi ħadd iktar fis-struttura qabel ma jaslu għandek. U dawk tiegħek ħajkunu kollha diffiċli fejn m'għandekx black and white answers li huma faċli. U tallimt bil-istojku, tallimt mingħand missieri li inti biex tasal għal dawk it-tip ta' deċiżjonijiet għandek bżonn framework mentali ta' kif tasal għal outcome għal deċiżjoni li inti tista' tieħu ġor fuq spallejk u tkun responsabbli għaliha fil-Parlament. Għandek framework intieħu. Assolutament, u naħseb tibda billi issegwi l-fatti, tfittex il-verità u tagħmilha bl-iktar mod estrem li inti tista'. U t-tininet illi issaqsi għall-għajnuna tal-esperti, illi mhux ħajkollok it-tweġibit kollha u għandek bżonn qafas madwarek li jista' jagħtik input. U l-aħħar net f'dal-qafas, f'dal-istruttura, f'dal-framework ta' decision making, trid tqabbel kull outcome, kull deċiżjoni li inti tieħu mal-valuri tiegħek. U għalhekk meta inti kont qed titkellem dwar l-Griegi, l-iktar viżwal li ġieni f'moħħi kien it-tempju ta' Apollo ta' Delfi kellu skrittura li llum issa waqgħet m'għadix hemm, ma tistax tara, però ovvjament il-kotba jiddokumentaw għalija noce te ipsum. Kun naf lilek innifsek. U għalhekk il-politika jekk tuża qafas ta' decision making il-valuri huma kritiċi. Għaliex jekk inti għandek politika li hija sempliċement interessati fin-numri, fil-polls, fil-likes, totalment polarizzata, qatt ma jista' jkollok għarfien kuxxenzjuż tal-valuri tiegħek. U għalhekk id-decision making framework tal-istojku jibbaża lilu nnifsu fuq il-valuri li jifhem, li jafu, li jaraf. Il-bniedem minn ħsieb mhux wisq aktar minn xadina bla sur. U l-gażolinina inqas xadini u iktar nemmin. Għalek, kull narda ġimma falaxija fejn id-dibattu minn kollox. Rejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li ħsieb, wassan naqreb li l-verità. Il-każin kull narda ġimma flaxija fid-29 fuq Talkies. Qed fakarni f'konverzazzjoni li smajt il-biraħ flaxija ta' dibattitu pjuttost qasir kien ta' ma nafx intix familjar ma' Mehdi Hassan u kienet jiddibatti dan deputat senatur demokratiku illi waqt l-State of the Union kien hemm din il-persuna wieħed mis-senaturi nsejt x'ismu illi da qam u beda jgħid ma' Trump. Da ġi mitlub li jitlaq u talaq kordjalment, veri minna ħafna problemi. U mbagħad ir-Repubblikani kellhom speċa jieħdu vot, ċoe il-House Speaker ressaq vot
sabiex jiġi votat jekk dan il-bniedem għandu jiġi censored jgħidula, censored, xaxek, nsejt kif jipronunċja. Bħalma ġara lil Carol. Bej wieħed u ieħor xaġek. Imma ir-reprimand ma tfissirx li hija reprimanding fil-verità. U meta ġew għal-vot, kien hemm ovvjament ir-Repubblikani kollha li qablu. U mbagħad kien hemm madwar xi 10 demokrati li qablu wkoll, li da ma kellux jagħmilha. U da Mehdi Hasan intervista lil dan il-bniedem għalfejn għamilta. Allu għax jiena nemmen li r-regoli, il-valuri tiegħi huma minn kien ġidina qbilt miegħu jiena xtaqt tagħmilha jien. Imma ma miltix. Għax jiena nemmen li r-regoli għandna dejjem nirrispettawhom. U jekk aħna rridu ngħidu l-ħadd ieħor isma' rrispetta r-regoli, ma nistax ikun jien l-ewwel wieħed illi ma nirrispettahomx, u allura minn kelli da ħabib tiegħi u li dan huwa bniedem li qed ngħidlek għamel xi ħaġa li għax taqt qomtu għamilta jien. Imma il-valur tiegħi li r-regoli fis-Senat jew fil-Kungress jew fejn kienu huma tal-iprem importanza, daqs kwalunkwe liġi, daqs kwalunkwe regolament ieħor, mela jiena kelli nivvota b'dak il-mod. U naħseb li verament kellu raġun. Mela, it-tmeninijiet, disajnijiet kienu momenti ta' bidla kbira għal dan il-pajis. Inti nimmaġna bħala tifel kont espost għal ħafna minn daw il-konverzazzjonijiet li mbagħad sarfu f'bidla soċjopolitika kbira. X'tista' tgħidilna dwar din? Kont tifel żgħir voldiri fil-89 kelli 10 snin voldiri niftakar Raymond Caruana jinqatel propju l-ġurnata qabel il-birthday tiegħi, però kont tifel ta' ma nafx 4-5 snin. Voldiri kont għadni żgħir wis biex niftakar id-dettallu nifhem dak li kienet jiġri, però baqgħu forsi impressjonati fija numru ta' valuri li dak iż-żmien kienu importanti ħafna fid-diskussjoni politika ta' dak iż-żmien. Per eżempju, niftakar diskors dwar l-impenn għal solidarjetà soċjali u l-kunċetti ta' ġid komuni li m'għadniex nitkellmu biżejjed dwarhom. Niftakar il-filosofija ta' Fenek Adami dak iż-żmien li kienet dejjem titkellem dwar l-importanza tal-komunità, tal-koeżjoni soċjali li il-progress ekonomiku ma jistax isir għad-detriment ta' minnu vulnerabli l-idea u slogan ta' solidarjetà ħadd ma jibqa' lura. Dik tfisser. U daw l-idejat donni issa li kbirtien u għandi ftit xari abjat ukoll, qed nirrealizza kemm huwa relevanti anke fid-dinja teknika li ngħixu fiha. Pereżempju tajjeb li ħadd ma jibqa' lura fit-teknoloġija, tajjeb li kull tifel, kull student fejn qiegħed fid-dinja ikollu aċċess ugwali għat-teknoloġija, tajjeb li il-membri kollha tas-soċjetà jkunu parti mid-din it-tibdila, tajjeb li l-koeżjoni soċjali tibqa' focus tal-politika, niftakar ukoll minn dak iż-żminijiet tip ta' diskors li kien ikun hemm dwar sussidjarjetà. Ħaġa wkoll li llum ma tantx nitkellmu dwar l-idea li d-deċiżjonijiet għandhom jittieħdu l-iktar viċin possibbli tal-livell li dik id-deċiżjoni qed tolqod. Dik ġiet invertita, dik hija problema ħafna fid-dinamika Maltija. Li jien nara ħaġa assurda li propju għamilna isu full circle minn t-tmeninijiet fejn dawn kienu ideat politiċi kritiċi fi żvilupp tal-pajjiż u issa morna l-estremi. Ma ngħidx Malta biss ngħid probabbilment fl-Ewropa kollha, però anke fit-teknoloġija dawn l-ideat huma ċentrali fl-AI. Għandna nitkellmu dwar user-centered design li jfisser li jekk qed nagħmel servizz tal-AI għas-settur tas-saħħa pubblika, il-pazjent irid ikun parti mid-diżinn ta' dak is-software, it-tabib irid ikun parti mid-diżinn ta' dik is-software, mhux is-software jiġi kreat b'mod mhux bis-sussidjarjetà minn xi kumpanija l-Kalifornja li laqqas għandha rabta kulturali mal-livell ta' problemi li qed insolvi f'Malta. Niftakar ukoll tip ta' diskussjoni li kien isir dak iż-żmien fuq il-prinċipji etiċi li jiġu qabel il-proċessi mekkaniċi. Voldiri Fenek Adami kien jitkellem ħafna dwar din l-idea li l-governanza għandha tkun imsejsa propju fuq standards etiċi. U dik l-etika hija iktar importanti milli standard rigidi, algoritmiċi jew burokratiċi għaliex il-politika trid isservi u tirrifletti il-bżonnijiet veru tan-nies.
U dawk ukoll huma konċetti importanti għax it-teknoloġija l-moħħ tal-bniedem ma trix tintuża biex tavvanza sempliċement idejat kapitalisti, però trid tkun relevanti għat-tip ta' progress li għandna bżonn bħala umanità, human flourishing. Mela, għadek kif għamilt manifest politiku pjuttost interessanti. Ma nafx jekk hu manifest, però Kienna manifest. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dual plug-in switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew ankella fuq ess.com.mt. Tajrek il-politika? jien naħseb li l-politika għandha parti importanti immens fid-dinja u kif qed ngħidu kienet parti mit-trobija tiegħi. Però fil-futur qarib jiena nħoss li l-involviment tiegħi fis-settur privat u akademikament fit-teknoloġija tejni iktar biex nasal l-missjoni tiegħi li nikkrea impatt pożittiv fid-dinja għaliex jiena minix restritt għal politika partiġana, minix restritt għal ċikli elettorali ta' 5 snin, teknoloġija li aħna nġibu fid-dinja tbiddel il-ħajjiet ta' miljuni ta' nies fin-nord tal-Ewropa u dik taħdem b'mod iktar veloċi mill-politika. Però biex konna nitkellmu dwar fil-bidu li biex ikun hemm benefiċċju għal dawn l-odot li konna ngħidu dwarhom fil-bidu, affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-edukazzjoni, affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-settur pubbliku, trid impenn politiku. Ekku. Jiġifieri minkejja li dawn l-odot jeżistu, fl-aħħar mill-aħħar għandna bżonn ukoll politiċi illi għandhom din il-viżjoni għal kif dan il-pajjiż ħaj teknoloġizza lilu nnifsu. Naqblu. Allura l-mistoqsija terġa' tmural. Minkejja li inti qed toħloqhom daw l-odot, u mhux inti biss, id-dinja qed toħloqhom f'dan il-punt, x'jiswa jekk ma jkollniex nies illi jisfurzaw jew jimbuttawna sabiex dawn l-odot b'xi mod nimplementawhom. Naqblu. Allura, il-mistoqsija terġa' tmur lura fil-kamp tiegħek mingħajr l-impenn politiku. Kif ħanaslu? Naqblu, però dik ma kienx il-mistoqsija tiegħek, inti ma saqsejtniex jekk l-impenn politika huwa neċessarju, inti saqsejtni jekk jien interessat li nkun fil-ħajja politika u r-risposta kienet le. Jiena nippreferi iċ-ċiklu iktar innovattiv tad-dinja diġitali fil-ħajja privata, fil-impenn privat tiegħi, però naqbel żgur li rid ikollok impenn politiku enormi biex tmexxi l-ġid komuni l qudiem. Assolutament. Forsi li qed nipprova nasal għalih. U għalli inti għattil nasma' hemm dawn l-odot kollha hija u jiena nħoss li meta noħloq dawn l-odot qiegħed nikkontribwixxi biex id-dinja tinbidel. Però qed nifhmu tal-punti għak qed tisma' jiena naħseb nista' nkun ħafna iktar utli fid-dinja akademika, nista' nkun ħafna iktar utli fid-dinja tal-privat. Il-politiċi need to sort their shit out, essentially. Naħseb hemm ħafna nies li huma kapaċissimi f'dan ir-rwol, jekk xejn il-mistoqsija għandha tkun kif nistgħu nattiraw iktar nies lejn il-politika li għandhom valuri li huma allineati dwar fejn iridu mmorru. Tħoss li mhix mistoqsija faċli. Illum il-ġurnata l-kwalità tal-politiku m'għadix l-istess kwalità li kienet snin ilu? Inħoss li waħda mill-żvantaġġi kbar tat-teknoloġija hija s-sorveljanza eżaġerata fuq il-politiku saret burden, saret madmad illi xekkel ħafna nies milli jitlu għax iħossuhom under constant surveillance. Mhux qed ngħid li s-sorveljanza tal-politiku huwa ħażin, naħseb jekk inti għatiju karika pubblika trid taċċetta illi l-kritika u s-sorveljanza ħadd iżdied. Min naħseb illi wasanna fi stadju fej huwa diffiċli wis li persuna jista' jinnaviga ħajtu u jiffjorixxi stess jew istess waqt li għandek dak l-element ta' sorveljanza, ta' trolling, ta' attività diġitali madwar. Jista' jkun li hemm sorveljanza żejda forsi fuq il-ħajja privata tal-politiċi.
Però mbagħad sorveljanza nieqsa fejn iġu trasparenza ta' kif isir procurement pereżempju, jew kif jittieħdu ċertu deċiżjonijiet, jew ċertu lobby groups, ċertu konverzazzjonijiet li jkollhom ma' nies fil-poter. Biex jista' jkun li qed nimmiraw is-sorveljanza lejn il-bersa l-inkorrett. Aħna ngħixu f'paradoss ridikolu. L-aħjar eżempju ta' dak li qed tajt intu, ġurnata qabel Trump ma sar president, għamel it-Trump coin li huwa cryptocurrency tipo l-Bitcoin biex niftehmu tiegħu stess bħala President tal-Amerika. Immaġna aħna nippruvaw ngħidu li m'għandekx konflitt kummerċjali. Il-President ħareġ currency tiegħu li inti u jien nistgħu nixtruha, ninvestu fiha u nixtru kemm jista' jkun minna biex ninfluwenzaw il-politika ta' dar raġel. Immaġina x'konflitt enormi għadek kif daħalt fil-politika. Iva, għanna paradoss ridikolu li aħna ngħixu fid-dinja kollha bħalissa li għalija nħoss li hija eżawrenti. Paradoss oħra, ieħor li nara li huwa ċar ħafna, illi nissottovalutaw ir-riskji tad-dinja diġitali, però il-riskji tat-triq, tal-lob fit-triq, tal-esperjenzi fit-triq, naħsbu li huma ferm iktar riskjużi minn dak li huwa verament jiġri fit-triq, fil-ħajja fiżika. Isna ngħixu f'daw it-tip ta' paradossi li l-pajjiż tagħna mhuwiex kapaċi jirriżolvi. Jiena insiba stramba immens. Insib li għandna poplu li huwa minnaħa waħda konformista immens, però mbagħad għandek parti minnu li huwa totalment anti-establishment. Għandek parti minn nies. Ma dik hija speċjal natura tal-bniedem li kollok daw il-poli, dejjem kellek il-konservattivi, kellek il-liberali, kellek in-nies li huma anti-establishment, biex din it-taħlita dejjem eżistiet, imma jista' jkun li minħabba il-medja soċjali dawn ġew ħafna iktar intensifikati speċa din id-diviżjoni. Il-polarizzazzjoni li qed naraw f'dawn l-aħħar 10 snin u li xjentifikament inkejlu hemm ħafna studji dwar dan, l-iktar waħda importanti hija the Edelman Trust Barometer, li turina illi il-polarizzazzjoni ta' daw il-gruppi estremi hija iktar qawwija milli qatt kienet fl-istorja tal-bniedem. Mela, ħana di sal xi mistoqsijiet le bilħaq il-persona li laqqana is-Sur Peralta kien ċaħat li kien jimpjegani fi żmien, kien persuna li għandi momenti żbiemi għawx. Kien tajnuna f'momenti fej li kienu pjuttost diffiċli fajti sawa. Naf li inti ħadkun parteċipi f'din il-konferenza li ħajju joħloq Karl. Li hija real estate in the real estate in the Mediterranean, xaħġa tip tista' tgħidilna speċa inti kif tħalt fiha speċa real estate li għaj x'għandu x'jasmu. L-AI mhijiex iżu bżar li inti żżid mal-ikel, l-AI hija struttura fundamentali li madwarha tibni in-negozju tiegħek. Jekk in-negozju tiegħek huwa proprjetà jew in-negozju tiegħek il-mediċina, l-AI hija l-qalb kompetittiva li inti trid tibni madwara. Allura, iva, real estate u AI huma anzi viċin immens. Per eżempju, l-AI tista' tanalizza data storika jew attwali fis-suq biex tidentifika xejriet, trends jew tbassir ta' opportunitajiet ta' investiment, livell ta' preċiżjoni li qatt ma kellna. Jew tista' tuża modelli ta' AI biex tbassar fejn se jkun hemm id-domanda futura għal proprjetà fin-nord, fis-sud, kif qed tinbidel il-volja tal-proprjetà. Jekk nużaw din it-teknoloġija li hija teknoloġija ta' tbassir, waħda mill-iktar kodba importanti ħarġet minn Harvard kien the prediction machine li tgħid li AI l-kapaċità fundamentali tal-matematika hi li tbassar. U żgur li jekk inti fil-proprjetà li tbassar huwa utli għax tista' tieħu deċiżjonijiet dwar żvilupp, dwar investiment li jnaqsu r-riski ekonomiċi tiegħek. Mela, issa għandi xi mistoqsijiet mingħand il-Patreons. Naqdu issa għal patruni jistaqsu miġġuba lilkom mill-ħbib tagħna tal-Browns, partikolarment is-servizz tal-Gut Health illi intom tistgħu tagħmlu fil-klinika tagħhom, fil-ispiżeriji tagħhom, sabiex intom tkunu tafu l-microbiome tal-guts tagħkom x'inhu qed u għal daqstant tissiru tafu l-imtib ta' ikel jagħmilkom tajjeb, l-imtib ta' ikel li jagħmilkom inqas tajjeb, u tajjeb boldieri
L-ibdib ta' ikel jistajnkom biex torqdu aħjar, jew li tħossukom aħjar, iktar ikolkom iktar enerġija. Ġifieri, hemm ħafna affarijiet li llum il-ġurnata tisur nafu huma influenzati mill-guts tagħkom għal daqstant. Irrikorru għand il-Browns għal gut health. Biex tkunu tafu dawn l-affarijiet. Aħna nkomplu issa jien ġeġegat fil-patruni jistaqsu. Mela, inti familjari mal-komunità tal-Patreon stana? Ma nafhomx, però. Ma tafhomx personalment. Il-kunċett naf x'inhu. Mela, aħna għandna numru ta' Patreons li huma jkunu jafu minn ħajkun il-mistieden u għal daqstant jibgħatu lna il-mistoqsijiet tagħhom għalik. Mela, l-ewwel mistoqsija ġejja mingħand Adrian Gallia. I respect JJ as an entrepreneur because he is competitive at an international level, not limiting himself by thank you. Local cultures and boundaries. We'd be curious on his thoughts on how to change culture so that Maltese entrepreneurs can feel that they can compete on the international playing field. L-għonet grazzi Adrian tal-komment, napprezza ħafna l-vot ta' fiduċa. Il-barrieri tal-ġeografija illum spiċċaw John. Il-barrieri, il-frontieri li aħna nikkreaw madwar Malta huma frontieri totalment fittizji. Il-business illum waqt li jitwielet lokalment m'għandux frontieri, m'għandux barrieri. Idea tajba tista' tkun l-Indja, tista' tkun Malta, tista' tkun eżegwita f'kwalunkwe pajjiż. Iktar ma nirrealizzaw li l-frontieri huma restrizzjoni intellettwali, iktar ma ħankunu kapaċi bħala pajjiż illi nitħabtu u naħdmu fuq livell internazzjonali u nikkompetu ma' kwalunkwe kumpanija fid-dinja. Il-mistoqsija li miss ma li waħda? Technical Julian is not AI. My computer doesn't always cooperate. Tittazzilma sa' fratanza kemm Alright. Mela, alright, we're good? Mela, Ruben719, jismu l-user? Ruben719, għet nasumu li jismu Ruben jon kalla Ribbon. Niftakar meta l-PN permezz tal-Elkom taħt id-direzzjoni ta' Ostingatu Beppe Fenekadami fl-imkien ma' oħrajn, kien ħafna aktar avangard mill-lum. Fakru l-Elkom xinu? Li struttura fiħdan il-partit li tuħu sib il-proċess elettorali, tipo lat tal-voti, predizzjonijiet, etc. Biex permessa teknoloġija jibqa' jħoss il-polz tal-poplu. Kif tista' l-AI tajn lill-PN biex jerġa' jqum fuq saqajh? Kif tista' l-AI tajn lill-partit iż-żgħar isibu saqajhom mal-elettorat Malti? Grazzi ta' din il-mistoqsija. Dawk iż-żminijiet kienu żminijiet partikolari u naħseb li kienu jiddefinixxu politika li kienet propju kienet moderna mezz. Niftakar li fis-snin disajnijiet Malta kienet tirrankja bħala l-iktar pajjiż frank calling, fatti kien position 1 fil-kunċett ta' e-governance. Illum jidher li qegħdin fis-16 post. Ma naħsibx li dan huwa frott ta' missieri kien f'dak il-gvern, eċetera, però kien hemm dik il-milja u pożittività u ambizzjoni fil-politika li Malta tkun propju fl-iktar post importanti fid-digitalizzazzjoni tal-gvern. Naħseb hemm ħafna affarijiet li nistgħu nagħmlu biex it-teknoloġija tajn il-politiku. L-ewwel net biex il-politiku jisma il-qalb tal-persuni, m'għadux veru li il-house visits jatuk il-qalb tan-nies. Illum in-nies m'għadhomx id-dar, ma jitkellmux dwar miegħek mod faċli għaliex soċjetà nbidlet. Naħseb għandna bżonn it-teknoloġija li tatina pols kull jum ta' x'qed iħoss il-Malti, x'inhuma l-bżonnijiet tiegħu, x'inhuma l-aspirazzjonijiet. Ma mi fiħex bora d-data? Immaġina li inti għandek app forma ta' surveying app fidejn kull ċittadin li jgħix f'Malta. U inti kull jum tista' tagħmel check, tista' tagħmel push notification, kif qed tħossok illum fuq it-traffiku king. U jwieġbek. U inti tieħu pols ta' il-Malti essenzjalment u mill-imżona u li metajiet u x'tib ta' xolandu. Ok, nifmek. Ma idea oħra sempliċi. Meta inti tagħmel budgeting, li ma toroq dal-kunsill lokali se jipprioritizza, jew il-gvern x'tib ta' whatever, għaliex dawk id-deċiżjonijiet iċ-ċittadin ma jkunx parteċipi fihom? Għaliex ma nikkreawx teknoloġija fejn l-identità taċ-ċittadin jagħtih l-abbiltà li jagħmel vot
upvote għal proċessi li għalli huma iktar importanti minn oħrajn. Għaliex ma nużawx dik il-distribuzzjoni ta' intelligenza. Allora l-kabinet biss kapaċi jieħu l-idea tajbin. Illum għandna teknoloġija li tagħtik dik il-capability. Idea oħra dwar kif it-teknoloġija tista' tgħin il-politiku li tbiddel ix-xogħol tal-politiku minn wieħed li huwa reattiv għal wieħed li huwa proattiv għaliex inti trid tistenna trid tmur dipartiment biex issaqsi għal ċertu dritt li inti għandek ma nafx fil-housing jew f'benefiċċju soċjali. Immaġina tista' tuża d-data kollha li ċ-ċittadini jikkreaw fuq Facebook, fuq il-blogs, fuq it-Times u postijiet oħrajn. U tbassar dak iċ-ċittadin partikolari mhux biss x'inhu mal-bżonnijiet tiegħu, però kif l-istat jista' jgħinu. U li mhux inti tmur għand l-istat, però l-istat jiġi għandek u jgħid qed nirrealizza li inti għandek interessi imprenditorjali. Taf li aħna għandna din l-iskema li tajn l-imprenditur, dak huwa gvern proattiv, dak huwa gvern li hu viċin il-qalb. U dik hi li tfisser il-valur ta' solidarità ta' żmien it-tmeninijiet li ħadd ma jibqa' lura. U llum għandna opportunità fejn it-teknoloġija tista' twassalna għal dik il-milja. Jeżistu affarijiet li huma off the shelf għal dawn l-affarijiet. Kemm tridu. U ħafna minnhom huma wkoll open source. Vuol laqqas huma bbażati fuq liċenza kummerċjali per huma mibnijin minn komunità li jridu jagħtu lura vuċi li ċittadini. Li huwa interessanti li wieħed mill-partijiet il-ġodda iż-żar huwa l-Momentum li s-segretarju ġenerali tiegħu huwa Mark Camilleri Gambin, ma nafx tafux, immexxi l-kumpanija tal-Exio tal-HR. U dawk jagħmlu ħafna minn jiġifieri s-software tagħhom. Parti importanti minnu huwa dan li għadha kif spjegajt inti imma fuq il-livell ta' HR. Jiġifieri inti ikollok il-workforce tiegħek li jkollhom din l-app u tajdilhom isma' intom kif tħossukom fuq il-fatt li jenna qed naħdmu sal-5, tippreferi jekk nibda hekk darba fil-jibgħatlek dat tip ta' messaġġi. Pulse survey. Ġifieri jista' jkun li wkoll qed jaħseb dak il-mod ma nafx. Il-politika parteċipattiva illum tfisser illi tkun iktar viċin tan-nies. Vuol aħna naħsbu li s-social media għamlet il-politiku iktar viċin in-nies, taraħ iktar u taraħ fil-ħwejjeġ tad-dar u kif jom u kif jagħmel hekk. Realtà huwa l-oppost. Social media krea distak bej il-klassi politika u n-nies. Aħna rridu propju issa nbidlu dik ir-realtà biex nikkreaw politika. Għalfej tajt li qed krea distak Social media huwa totalment fażoll. Vuol dire il-kontenut li aħna naraw li jiġi esposta lina huwa kontenut li jiġi kreat, mhux li huwa ġenwinament parti mill-ħajja ta' dak il-bniedem. Id tajt li minkejja l-iktar intimament biex tajdaħluk f'ħajjithom, joruk miru mat-tfal, joruk xoħobbu jiklu daw l-affarijiet. Huwa parti minn speċa dan it-teatru biex jiena nipperswadik li jisma' jiena bniedem orrajt u ħaqni l-vot tiegħek. Id-dinamika li inti qed tipproponi li tinbidel hija li nużaw dawk il-pjattaformi mhux għal dan it-teatrin imma biex insiru nafu lil xurxin iktar mill-qrib u allura jiena nkun nista' l-eżiġenzi tiegħek nindirezzahomlok b'mod iktar preċiż għalik. L-eżibizzjoniżmu m'għandux rwol fil-politika. Min ix-xert fuq għalik fis-sens illi ovvjament L-eżibizzjonizmu. L-eżibizzjonizmu vakwu huwa problematiku ħafna u wasal għal politika vakwa naqblu. Però meta nara pereżempju naf l-istorja reċenti Barack Obama biex il-kadenza li juża fleħnu, l-għażla tal-ilbies tiegħu li naf fl-State of the Union faqqaċċajt biex huma parti minn eżibizzjoni. Ma jfissirx illi huwa dak biss, di hemmhekk naħseb tibda l-problema, meta inti apparti li tipprova tumanizza lilek innifsek biex in-nies ituk il-fiduċja, ma jkollokx ebda policy, ebda viżjoni, ikollok unikament din il-bixra vojta. Il-problema John hija superfiċjalità. Meta qed ngħixu f'dinja fejn għandek tant deċiżjonijiet importanti li l-politiku jrid jieħu, l-ar ħaġa hi meta tnaqqas il-valur tal-politika għal likes, shares u eżibizzjonizmu. Dik hija superfiċjalità assurda. Naqblu. Mela, mistoqsija li miss. Jekk nistana kollha, thank you. Mela, anonimu. Given Ġeġe is a lawyer and not a technical practitioner, inti l-isfond tiegħek huwa liġi. Matul iż-żmien imma
kellek trawim ta' tekniku. Ili fit-teknoloġija għal 25 sena, il-dottorat tiegħi kien fuq IT law, infatti mhux liġi ġenerali, u di speċjalizzazzjoni tiegħi kienet dik, u minn dak iż-żmien law dejjem ħdimt fit-teknoloġija, però il-sfond akademiku tiegħi kien u għadu liġi. His speeches about the potential of AI can come across as disingenuous or overblown. Many of the best CEOs were practitioners before they deeply understood not only the limitations, but the limits of tech they built on. How does he reconcile running a company based on an AI when he isn't a technical practitioner? Does this limit his impact somehow? Naħseb li għam mistoqsija tajba, il-realtà li biex tmexxi kumpanija, l-skills tekniċi u l-abilità li inti tkun programmer, jew tester, jew quality assurance specialist fl-AI, ġeneralment huma f'parti żgħira ħafna ta' tmexxija ta' kumpanija. Tmexxija ta' kumpanija hija dwar strateġija, hija logħba ta' ċess, hija l-abilità li tista' tħares madwar il-kantuniera. Naħseb il-fatt li jiena avukat probabbilment jgħin f'dak il-qasam iliex waħda mill-prinċipji bażiċi li tkun avukat li tifhem il-loġika, li tifhem id-diskussjoni, li tifhem in-negozju, tifhem ir-realtajiet politiċi u soċjali tan-nies, dik li tgħalmek il-liġi, u naħseb huwa vantaġġ li jiena ġejt mill-umanitajiet, mill-humanities, u rnexxieli nagħmel cross għat-teknoloġija, però forsi nieħu spunt żgħir fuq l-esperjenza tiegħi li 20 sena ilu kienet ftit stramba, però l-lum hija l-iktar ħaġa komuni. Voli jekk inti tħares lejn l-aħħar programm edukattiv tal-MIT, l-Amerika, l-iktar università importanti fid-dinja, m'għadhomx jagħmlu single course programs. Voli ma tistax tmur tagħmel kors tal-computer sciences fejn titgħallem biss programming, trid bil-fors tqabbel miegħu cross humanities, per eżempju l-filosofija. U naħseb dik hija r-realtà tagħna fil-futur fejn l-orizzontalità tal-edukazzjoni tkun iktar integrata. Jiena anzi rrid, mhux kif kienet jgħid din il-persuna li l-computer scientist jibqa' biss interessat fil-computer science, jien nixtieq li dik il-persuna jkollha exposure enormi għall-etika, ikolla exposure enormi għal regolamentazzjoni u liġi, ikolla exposure għal lingwistika li hija parti fundamentali tax-xjenza tal-AI, illa li huwa propju dan il-cross-pollination li tajnek tikber. Julian jistaqsi, ġinu dak il-gustu stemmek, il-tedibir bċar nuklata sawa. Regulations jista' jżid costs, burokrazija u anke jkun hemm unintended consequences fuq is-settur privat. Kif jista' jkun li m'għandux impatt is-settur privat fuq is-settur privat u l-innovazzjoni? Frankament, the wrong law at the wrong time tista' ixxekkel u toqtol idea innovattiva qabel ma biss titlaq fuq saqajja. Naħseb Julian għandu raġun b'mod ġenerali, però l-problema hija l-spektrum estrem, illi donnu aħna naħsbu li fid-dinja kull mem jew l-ebda regolamentazzjoni jew regolamentazzjoni li tkasbar l-innovazzjoni. Ħanieħdu eżempju għaliex ħafna drabi dawn l-idea qed nistgħu nispjegawhom b'dal-mod. Nuclear power. Inti tixtieq li tgħix f'dinja li qed tiġġenera l-power through nuclear fission u fusion, però m'hemmx regolament, vuol dire li inti tista' tikkrea fabbrika nukleari mingħajr qafas ta' safety illi m'għandekx regolament li qed dik l-innovazzjoni tistruttura b'tali mod u maniera li ma tkunx perikoluża u assurd. Inti trid tgħix f'soċjetà fejn teknoloġija tista' timxi mingħajr ma jkollok regolament dwar il-privatezza, vuol dire il-Facebook jista' juża d-data tiegħek ibiħħal min irid kif irid meta jrid. Ħaġen, inti tixtieq tgħix f'soċjetà fejn il-karozzi m'għandhomx obbligu li jikkreaw safety mechanisms bħal huwa il-seat belt jew whatever għall-ħares. Inti trid li jkollok propju dan il-bilanċ bej regolamentazzjoni u innovazzjoni. Il-Draghi report li għat li biħinti meta ltqajna huwa propju dwar dan. Però l-interessanti hu li Draghi fir-rapport jew dwar il-kompetittività tal-Unjoni Ewropea mhux qed jgħid li l-problema tagħna hija wisq regolamentazzjoni u qed jgħid li m'hemmx biżżejjed investiment fl-R&D. U naħseb hemmhekk għandu raġun 100% u qed jgħid jekk l-Ewropa ma tirrinvestix 5% tal-GDP tagħha li huwa kważi 800 biljun, qatt mu ħanilqu l-livell li hemm fiċ-Ċina u l-Amerika. U dik hija problema enormi u naħseb dik ġejja mill-fatt li aħna fl-Ewropa l-idea tagħna ta' investiment huwa tradizzjonali immens. Jekk inti intraprenditur
f'Malta, ħajkun diffiċli li ntissib l-ewwel 5 miljuni biex in-negozju tiegħek jitlaq, għaliex ħafna nies meta jkollhom dak it-tip ta' kapital, ħajtfaħ ġo flat ta' slima. Risk capital. Għanna bżon illi l-ekonomija fil-ferma tiegħi, kont samillek bħala mistoqsija, ma statement, u bataj li xtaħseb. Għanna bżon illi jekk ħanfittxu li ninnovaw li ikun hemm setta inċentivi u disinċentivi biex dawk il-5 miljun ma tibqax titfaħħom inti fil-blokok li jekk inti għamilt good luck to you ħafna flus fl-industrija tal-kostruzzjoni, issa nibda ninċentivak biex tekkalma dan l-iżvilupp li jista' dejjaq il-kulħadd. U taqbad dawk il-flus u titfaħħom ġo setturi li huma iktar jew jagħmlu inqas impatt ambjentali, illi iġedduna u jimmodernizzawna, illi jagħtu impjiegi sbieħ u mhux tal-li din jitużi tal-li imma aspirazzjonali li żgħażagħ tagħna. Naħseb illi wasalna f'punt fej realment irridu nistaqsu aħna x'tip ta' industri u x'tip ta' ekonomiji rridu. Jekk humiex capital based, jekk humiex bbażati fuq iktar influss ta' nies, iktar kostruzzjoni. U naħseb l-ewwel mod li tista' tagħmilha hija li toħloq sistema ta' tassazzjoni li tinċentiva u tinċentiva ħaġa u tiddiżinċentiva l-oħra. U li interessanti hu in terminu ta' teorija ekonomika li ir-rate of return fuq flus investiti fin-knowledge economy u f'ideat innovattivi huwa ferm mitjeb mir-rate of return li inti kollok fuq blokka flats ta' slima. Dik li ma nifhmux vuol diri mhijiex biss politika dwar sostenibilità, mhijiex biss politika ta' pjanar. Però ir-riskju huwa ikbar le, dik il-problema. Ir-riskju huwa ikbar, però meta inti tirrealizza li Malta hija kapaċissima in terminu ta' riżorsi umani tagħha tikkompeti fit-teknoloġija bħal mamlet fil-passat. Għalfejn tgħidha dil ħaġa, għalfejn taħseb li aħna kapaċissimi f'termini teknoloġiċi. Nista' ngħidlek mill-esperjenza diretta tiegħi. U meta aħna nagħmlu proġetti madwar id-dinja, ħafna drabi persuna Maltija waħda tkun kważi tagħti l-istess output ta' żewġ persuni Skandinavi jew Ingliżi jew Franċiżi. Naħseb il-Malti tgħallem jiġġieled għall-ħadma tiegħu f'pajjiż żgħar u dik kreat reżiljenza fis-settur tagħna li naħseb huwa valur li nistgħu nisfruttaw u nixprunaw ferm iktar. Naħseb il-work ethic Malti nikkonkorri miegħek, ġifieri din nara kważi f'kull settur. Ma fil-settur li jiena kont parteċip fihom dejjem qisi ngħidha, però fl-istess ħin qed ngħidu li l-Malti mhux jiggradwa fil-matematika flow level. Ġifieri dik toħloq stumbling block toħloqlok xejdu l-għoda il-funnel jiġi restritt f'dak il-punt fejn inti għadek qed tibda, ġifieri minkejja li karatterialment il-personalità tagħna qiegħda dak il-mod illi aħna reżiljenti, nħobbu naħdmu, nħobbu nuru x'nafu dawn l-affarijiet, però jekk inti fl-aħħar mill-aħħar m'għandekx l-arfien l-isfond akademiku biex ma tistax tibda. Malta tirrankja l-aħħar fl-Ewropa l-ammont ta' nies li jmorru mis-sekondarja l-università. Problema enormi. Aħna nimpjegaw kważi 60 persuna madwar 11 pajjiż differenti. Però Malta hija kważi l-iżgħar pajjiż minnhom kollha għaliex ma nistgħux insibu biżejjed PhDs fis-suġġetti li aħna nixtiequ, m'hemmx biżejjed numri. Mela, ħabib tiegħi din hija l-konklużjoni ta' dan il-podcast. Il-binet isegwi nixtieq narrafkom jekk tixtiequ tgħinuna biex konverzazzjoni bħal madu kif kelli ma' ġeġe ikomplu iseħħu. U jena ġerment nħoss li din kienet waħda minn dawk il-konverzazzjonijiet illi jistaw jibdaw tuna viżjoni għal pajis għax naħseb dik hija l-iktar ħaġa li hija nieqsa spiex hemm ħafna political bickering, ikun ħafna ta' partiġjanizmu u spiex ikun hemm kritika li naħseb li hija ġustifikata ħafna, imma bil-kritika biss ma timxiex biex issa ilna wis naħseb nikritika wis u ma m'għandniex biżejjed għarfien dwar lim direzzjoni dal-pajjiż jixtieq jieħu u nħoss li jekk wieħed jisma' dan il-podcast u forsi jisimgħu b'naqra attenzjoni jista' jsib ċertu indizzi ta' jew ċertu koordinati ħanajtek ta' fejn għandna mmorru.
Mela, grazzi ħafna, ejja, qed ngħidilkom da kollu għax biex tissapportijawna patreon.com/John Mallija. Ġeġe, qabel ma nagħlqu għandek xi ħaġa li tixtieq tagħlaq biha? Jien naħseb li finalment l-approċċ etiku għat-teknoloġija li ilna nitkellmu dwaru dawn l-aħħar satejn huwa propju li l-AI tintuża propju fl-areas fejn nistgħu nservu il-milja ħarrija tal-bniedem. U mhux biex nikkontrollaw il-bniedem, forri minflok ma isna nibżaw mit-teknoloġija, nista' narawha propju bħala dik lodda li tista' tejjeb id-dinjità tal-bniedem, tista' timpruvja il-governanza responsabbli ta' pajjiż u tista' tinbena fuq il-valuri morali b'saħħithom li tiġa għandna bħala komunità. Mela, Giuseppe Giovanni Gatt, kien għossu pjaċir tiegħi li nospitak għal din il-konverzazzjoni għal dan il-podcast, nittama li ħad gost. Immens. Jalla nkomplu nitkellmu jena u inti u flimkien nejnu mal-bqija ta' din il-komunità, mal-bqija ta' din is-soċjetà sabiex insibu triq il-qudiem. Grazzi Ġeġe Gatt. Grazzi John. Mela, tlaqna.